three, four. كيف احنا ماتيو؟ alright وين كيف احنا؟ alright مش هزين. إيه سكتك جاي بترينينج؟ هي انا عامل ترينينج سيشن تريني هاي تشات وعم كل سبورتس مساج تايتيلو يا تايتيلو لا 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 سترينج اند كونديشنينج بس كلي alright ما وهلات مياك مال هذا الوضو لا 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 البيرة هي ما البيرة هي شامل مال البيرة في الوضو كلنا لو انسيا كلي بلا سترايكينج دريلز سيا ورا وبات ازات ما نلسنا البو جرابلينج الورا كلنا وينر سيزون ويكيب امي اكيب او بايت امكس الاخر ومبات كلي سترينج ان كونديشنينج اهرا و ازات فلاخر بيتشا كلي كومبيتيتيف جرابلينج ما نساي كومبيتو فاقا ħafna minnis palesa din jistaqsu, għet jajdu ma fuq xiex għet jitkellem dan Matthew. Mela, Matthew, għarajdlek, għana nibdew mil-bidu. Mela, spiegħana da xej Matthew minu, minn meta kien żgħir, għallum il-ġurnata xed tagħmel, Matt. Mela, jiena Matthew Camilleri, minn Malta nkunu ħażabar, issijat l-Ingilterra. Jiena professional MMA fighter, niġġilet ġo gadja bħala isu għandek il-wrestling, boxing, kickboxing u grappling. Bdejt nitrenja minn kelli 17 sena. Bdejt naqatart. MMA bdejt met mill-ewwel jew kien hemm training ieħor? MMA mill-ewwel. As such bdejt nagħmel bħala weights just biex nitrenin diegħu ġo ġim, il-kottonera, bormla. Bdejt ta' 15-il sena. Umbagħad ta' 14-il sena kont rajt l-MMA u eżatt ġimgħa tej wara li rajt l-ewwel UFC jiena tiegħi. Sieħbi kien qalli li kien jagħmel l-MMA u għad ħanibda magħkom. U bdejna l-mosta ma' Team Smasher. Minn hemmhekk bdejna sena wara let minn xhur wara kompetejt grappling ġejt it-tieni, le sorry ġejt it-tielet kont ksirt idejja. Ajma. Wara xi sena wara jew inqas għamilt l-ewwel MMA fight tiegħi amateur f'London Crystal Palace kont jiena u xi erba' oħra minn Malta. Ġejt l-ewwel jien f'dak it-tournament sħiħ. U mbagħad minn hemmhekk dejna dik is-sena kienet l-iktar competitive ones għamilt grappling oħra. Għamil boxing l-ewwel darba u mbagħad eħe, dik is-sena dik kienet, u mbagħad iktar ma' żmien beda jgħaddi kull sena bdejt nikkompeti ħafna iktar sitt darbiet fix sena erba' U ħafna min-nies forsi li qegħdin jarawna u forsi ma jafux fuq l-MMA. L-MMA hija f'ismu stess huwa mixed martial arts, jiġifieri intom kważi kważi. Tiġbru dak kollu ħanejtek mhux kollu, però ħafna minn l-affarijiet fejn jidħol fighting, striking, grappling, etc. Jiġifieri kważi kważi ġbartu l-isports kollu fejn jidħol fighting sports ħanejtek u qegħdin tespromuh fir-ring li huwa forma ta' octagon, jiġifieri għalkemm forsi rings normalment narawhom bħal tal-boxing huwa kwadru jew forsi ġlied oħrajn dan huwa octagon. Jiġifieri għandek gaġġa letteralment bħal kif ikunu f'Kolossew għandek gaġġa u kważi kważi jitqatlu biex jaraw min jirbaħ ħanejtek. Però ovvjament hemm ir-rules li jiġbru l-MMA u jagħmluh sport għalih ħanejtek. U x'kont tagħmel Matt inti meta kont Malta? Qabel bdejt forsi nkabba xogħol u hekk. Għax mhux kollox jippermetti li. Bħala xogħol jew bħala l-isport kif
Pala xoħle tejt li kif għanna mela kif tejt, forsi xkien ix-xogħol tiegħek qabel. U kif irnexxielek tamalgama ix-xogħol. Ma l-isports li qed fih illum il-ġurnata għax David li tmurlu bi black eye forsi u ma tagħni mhux ħadd jogost. Mela, ta' 17 sena jien kontatni meta bdejt nagħmel dal-isport, jien kontatni l-ħajer għax kont ovvjament ta' 16-il sena la stejt iskola sekondarja, mort il-ħajer. U konti mura min, ok, xi drabi kien ikolli forsi xi girfalaw, black eyes issa x'qatt ma kelli sa sissa. Imma l-iktar li kien ikolli eżempju jew forsi għaw saqajja kont insabab naqazajja x'forsi kont naqla xi lekkek jew iktar ma nafx kemm inkun xi ngħid. U mbagħad wara l-ħajer mort l-emkas fejn kien hemm fejn mort nagħmel tal-isports. Allura jien kont l-unika wieħed MMA fl-isports tal-degree, kont qed hemm sports degree, allura kien hemm kulħadd atleta. Minn 20-15 kienu footballers. Jien MMA fighter, wieħed baleh u tlieta l-oħra kienu x'isimhom għaw l-athletics. Okay. Kien jagħmlu l-athletics. Minn hemmhekk għall-inqas sirt nirranġa meta kont l-iskola, kont nittrejna l-iskola għax ħafna mill-isports aħna sport bħala education konna xorta nittrejna. So allura kont nuża dak it-training fl-iskola u kont nerġa' mur training non-stop. Meta bdejt naħdem mal-Water Services Corporation bħala skrivan ovvjament. Kelli nqassam il-ġurnata tiegħi hekk. Nibdew fis-seba, konna nibdew mis-seba. Allura nibda nittrejna jiena il-kontumur ta' Witty Line. L-Inspire kontumur fil-sitta ta' fil-ħodu. Nibda jmek fil-sitta na' meċi tlet kwarti. Kwarta mbagħad biex nasal il-Water Services. Nagħmel mis-seba sal minn għalija kienet sal-erba ġili l-issa żmien. Nsej, ma l-għalija sal-erba u kwart. All right. L-erba u kwart nispiċċa u niġri gas dan bil-karozz ovvjament il-Marsa, għallimur nagħmel Fight Factory, nagħmel boxing, sja. Minn hemmhekk naqbad il-karozza, issa jew kull nhar ta' tnejn u l-ħamis kien ikolli wrestling in-naxxar, so rrid nitla' minn Marsa n-naxxar jiena. Hemmhekk. Wara dak it-training immur nerġa' lura jien noqgħod ħażabbar ma kont imur marqgħu Witty Line ħalli nagħmel strength and conditioning ieħor. It-tlieta minn flok wrestling kien ikolli Muay Thai fil-taxbix. So pressa fuq kot ikkażajr inqas bot imma anyway. Ija. Ħafna min-nies palissa din jgħidu il-ġen li kien ikollok met, irfiri daw ħafna min-nies, peress li m'hemmx MMA dirett għalli hija forsi llum il-ġurnata eħe hawn, però dak iż-żmien kien ħafna inqas. Kien ta' sagrifiċċju ikbar ħanejtek u inti ovvjament biex kompli timpruvja pereżempju il-boxing nagħmlu mod fit persuna ovvjament professjonali fuq il-boxing ukoll apparti. Ġifieri inti provajt tixbor l-elementi kollha tal-isports li jixbor fih l-MMA u irnexxielek illi jisma' tipperfezzjona tipprova f'kollha. Ġifieri u dik hija ta' benefiċċju sħiħ. Però ovvjament kif qed tgħid inti hemm dik it-tbatija kollha għax titmura x-xogħol li ħafna min-nies pereżempju barra minn Malta, x-xogħol tal-MMA huwa xogħol li huwa full time. Ħallija lilhom il-ġurnata hija full time, jiġifieri u tajjeb li ngħidu lilhom ix-xogħol tiegħek huwa MMA, jiġifieri hija xi ħaġa impressjonanti. U kif bdiet it-transition pereżempju għalfejn mhux mażilx boxing, mażilx wrestling, mażilx u speċifikament trid tixbor l-MMA met. As such boxing qatt ma kienet ħala xi ħaġa li rrid nagħmlu full time in a way. I mean joġobni. U konnu gost imur nisparja, gard galleja kien dejjem miegħi, jiġifieri u dejjem kien jgħinni u hekk u kien personali miegħi. Ma qatt ma kienet dik ix-xewqa li just nagħmel boxing, jien saċċ iktar kont bħala grappling wise, so
kene kole wrestling o jiu-jitsu ale ja ken ta e mazich li name jiu-jitsu besi o wrestling bes in a way ap josh bun hafno ale ja ne prefer josh bun josh mem tipo ale ja mish jlede such ale ja dik is just for fun specialment jiu-jitsu ale ja was just for fun Memx plus, eżempju, biżin ġitsu kelli ħallas jien biex nikkompeti xi 90 euros kull competition. U jien għadt allura u MMA għalija kien ħafna iktar joġobni. Għalija huwa aħjar. Imma li biex nikkompeti rrid inħallas jien u rrid inħallas kemm xata flus biex anke nitravelja hekk għalija għadha mhux worth it. Wrestling alright, imma wrestling għal sax ma nistax jekk jgħat ma' team. Il-team ta' Malta titt-resil li għamet jidu l-ekuma u kol. So, jina għattaħjar li għahjar ikoll li xaħġa. MMA apparti titħallas iktar famu. Għandek iktar exposure, kollox. Għatija billi għak, imma nħu għos nikkompeti għanka ġiġisu wrestling off. Meta jgħu ma jkollix MMA fight, jgħu għakka namel nikkompeti ġiġisu eżempju. Wrestling smart me ħalluni, ma. Dik ta' to be honest, flows u anka x'joġobni ħafna iktar l-isport għandek kollox u għad tiġġilet ta' vera. U kif kienet, kif ġietek dil-ħajra li mela ovvjament inti bdejt tikkompeti minn Malta u koll, ġifieri nixtieq forsi nibda' minn kif bdejt hawn Malta u kif mort barra minn Malta, kif rajtek forsi bdejt titjieb jew hekk, kif irnexxilek bdejt minn Malta u komplejt forsi għax hawn ħafna min-nies li qegħdin jisimgħuna llum. Illi jaraw jinnaf Conor McGregor, jaraw ħafna minn daw il-fighters jiġġieldu u jixtiequ li l-ħolma ta' ħajjithom isiru MMA fighters l-aħħar mill-aħħar. Kif bdejt minn Malta u għen itek fl-esperjenza l-barra minn Malta? Saċ, jien dejjem konnejt l-istess ħaġa, konnejt, anke meta bdejt dal-isport, konnejt l-għoddi. Konnejt litterament isek tiela skala inti biċċa biċċa. L-ewwel tittirbaħ u mhux tirbaħ biss, litteralment. Locally, so jekk inti għad barra minn Malta tifkan eżempju l-Amerika hija pinnacle, so nkella m'għandekx ra fejn tiċċaqlaq minn imkien jekk jgħat l-Amerika jew r-Russja jew whatever. Inti kellek bżonn xi ħaġa xturi, sek jisek siviti. Tipo Malta it's the Għalija Malta konna rom, it's like the basic thing, jekk tkisser kull minn għandek kompetitur Malta, minn hemmhekk kun taf jekk għandekx tipo għandekx ċans mal-barranin, mhux se tkissirhom, imma ġas ħadd tikkompeti magħhom. Jien hekk għamilt qatt li ħaġa li ħanagħmel li tinkisser kull minnu Malti, kull minnu kompetitur fid-diviżjoni tiegħi, irrid ġest inkissru, ma jibdi mhux li nirbaħlu, irrid ġest niddominah. Minn hemmhekk ma li nibdejt niddomina lill-Maltin dejn jgħid alright. Next step. Bil-mod imma next step, same is. U bdejt nikkompeti mal-barranin. U bdejt imur tajb u għadni torrajt għandi ċans. Ġast irrid imma nagħmel iktar imma bħala training partners ma tantxaw. Mhumiex tajbin daqs il-kompetituri, su għed ikolli naqgħad disadvantage meta mmur hemmhekk nikkompeti l-ewwel darba snin fosni. Isu xi ħaġa differenti. Alright, no problem. Għamilt il-European Championship tal-IBGGF l-ewwel darba. Mort tajb kont jgħat white belt minn ma jafx ta' jiu-jitsu hemm il-belt. U kompetejt ma ta' fuq il-belt tiegħi ma bqajt jien kont white belt u mort nikkompeti mal-blues meta bqajt white. Irbaħt il-tnejn minnhom. Ġejt close għal bronze imma ma marnex ilejx. Mbagħad Malta aħna kellna brown belt u hekk ġifieri kienu tajbin brown belt man għandek il-white, blue, purple, brown u mbagħad il-black. Kellna brown purples u browns aħna u kont intihom kedda ġifieri meta jiena kont għadni xi blue white u mbagħad light il-blue wkoll kont intihom kedda. Kont imur imma fil-competition u mal-blues kont imbagħad inaqa' żgħira u jien. U kont għamilta sena wara mbagħad, flajt għall-European sena wara, u ma mhux tajjeb, litteralment u ħassejt
għattaw xaħġa ħażina kif jista' jkun jien fi training qed nagħmelek lil dan nies li huma suppost aħjar minni on paper. Hemm imbagħad niġu ma' dawn li huma suppost bħali u qed imbagħad imagħhom mhux normali din l-affari. U ħafna minnhom sirt naf li huma li kienu son full-time training, qatt biex il-ħolma tiegħi jsir b'realtà ma nistax nibqa' sejjerek jiena, ma nistax nibqa' biex ngħin in-nies Malta jien qatt ma se nikber, qatt jien jiena l-ħolmija tiegħi. Jekk l-oħrajn ma jridux jikkompetu hekk, so mhux il-problema tiegħi. Allora qbadt u għadħana jrid se nagħmel għadħana nipprova l-ewwel darba immur x'imkien fejn huma professjonali nies li jitrenjaw ħajjithom kollha din l-affari. Għażilt AKA, American Kickboxing Academy fejn Daniel Cormier, Cain Velasquez, Khabib Nurmagomedov u l-oħrajn kollha. Jo ma jismijiet kbar għal min forsi ma jsegwix u ma jismijiet kbar ħafna. Hemm it-top UFC għandhom żewġ Olympic wrestlers, eżempju hemm Sean Bunch li huwa kien Olympic alternate u kien il-training partner meta kienet jirresilja u Henry Cejudo meta rebaħ il-gold medal Olympic u kien il-training partner tiegħu u nafa x'rajt ħafna affarijiet fuqhom. Kelli lilu Daniel Cormier ovvjament huwa Olympic wrestler ukoll u hemm ħafna NCAAs u hekk. So meta mort hemmhekk għalija bdejt narhom u bdejt nittrejn għalija għamilt l-ewwel darba li mort kienet bħal trajn tliet ġimgħat hemmhekk waħdi. Minn hemmhekk għadilhom il-mistier għadilhom ma aw opa nixtieq di nerġa' nagħmilha ma għal tul ta' żmien. Kif ħadu għamel? Ġirit l-ewwel pro fight wara. Wara li ġejt minn hemmhekk. Għamilt l-ewwel pro fight għax ġew Centurion Malta u rbaħta u minn hemmhekk attorrajt u f'daw it-tliet ġimgħat tgħallimt ħafna affarijiet ġust tliet ġimgħat. U anke meta mort eżempju lura meta ġejt lura minn daw it-tliet ġimgħat u rejt lil tal-ġiġitsu x'kont x'sirt x'għamilt u hekk anke ta' wrestling bdejna minn ċertu affarijiet li juruni AKA. Għaluli daw qatt ma rajnihom qattilhom eżatt. Tilhom ċarġu sabiħa li jiena mort hemm u qed inġib lura u qed ngħin ix-xorta fl-istess ħin. Imma sirt ħafna aħjar. Għamilt tliet xhur sħaħ u mbagħad hemmhekk u ġejt lura. Ġejt iġġilet turbaħ, imma bdejt nifrex l-affarijiet li naf jiena ma' n-nies ta' madwari. Anka l-boxing eżempju, l-boxing bdejt norjoqgħu, bdejt nisparja ċertu mod li jishom bdew jgħidu li ma tantx narawhom. Ċertu affarijiet switching u affarijiet. Differenti. Attallimthom minn hemm jiena, tipo nieħu gost Malta fil-boxing għalli narhom tajbin. Ma bad eżempju dik tallimt affarijiet mill-Amerika li bdejt ngħid għas bdejt naħsobhom jiena dal-affarijiet. Kien hemm xi ħaġa għamet li l-barranin forsi ossessjonaw iruhom u daħlu l-elementi Maltin ġo l-iskola tagħhom ħanejtek. Forsi inti għallimthom xi ħaġa li ma kinux jafu fuqha. Il-barranin minni mill-Maltin. Eħe, kien hemm xi ħaġa forsi li aħna l-Maltin nagħmlu ma jagħmlux. Xej, għaddi li konna melina kien jafuh tipo weħed tipo... Masil memory. Le, literalment li konna melina li jom kien jisuddilu basic li kon... All right, il-ġuġitsu tijaj kien tajjeb. Emma saċ il-ġuġitsu tijaj mux li tal-lindu all the way minnant il-ġuġitsu instructor tijaj. E saċ tal-lindu minnant Inglis. Minnant l-ewel MMA coach tijaj, Ed Smith. Li ju kien it-trenja ma dal-barranin, eżempju Dubai u hekk, u ġile professional u kien tajjeb. Orini ċertu affarijiet li jien mbagħad il-ġuġitsu kont nuża wrestling tiegħi, so meta kont imur hemm. Eżempju jekk qed tgħid li wrestlers mill-NCAA li kont qed nagħmel jien kienu għalihom issu xejn mhux xejn. U mbagħad eżempju meta bdejt imbagħad jagħtilhom nista' dijax mhux qed taħdem juruni affarijiet u ngħid il-listi ma doħti. X'differenza ġest affarijiet differenti ma qatt ma għamilhom aħna. Il-boxing, il-footwork, eżempju il-boxing u bata runi, apart il-basic,
bdejru niċertu affarijiet oħra bdejt ngħid is-sistema d'offjanka meta mortu ra Malta bdejt norih anke x'dejt nagħmel jien u gard. Bdejna nagħmlu flimkien u għad tispjanka li l-istess ħajjin il-gard għax li norih di forsi anke lin-nies li jagħmel private magħhom jorjhom bi wkoll jiena ġbid ħafna. Il-ġiġitsu eżempju rejthom pożizzjonijiet il-laqas kien jafu. Għallu li di qatt m'għamilni aħna nidhom mela. X'in id-differenza met imma għax forsi il-Maltin ħanejtek għax daw meta qed niskellmu fuq skali ta' blue belt, black belt, suppost ħanejtek it's international, jiġifieri forsi daw bdew jiskopru iktar ma' żmien, kif x'taħseb li hemm li għamilhom? Sax l-Amerika għandhom ma nafx kemm il-black belt u għandhom it-top names hemmhekk koll hemmhekk qed jien sa okej għandek il-Brażiljani, ma l-Brażiljani aħna minnhom imorru l-Amerika at the end of the day. So apparti l-Amerikani għandhom high level li rajt fejk jiena bħala jiu-jitsu style tagħhom kien hemm ħallat ħafna ma' wrestling li għalija kienu huwa tal-ġen speċjalment tal-MMA għalija huwa l-aqwa ħaġa. Jiu-jitsu waħdu jiena għalija vera ma narafx. Anke meta tgħid tikkompeti biżinn jiu-jitsu inti, jekk inti m'għandekx wrestling li qed ikkoraġġament issa wrestling mhux biex twaqqa' mal-art persuna biss, anke kontroll għalija pressure. To dominate. Eżatt, pressure li żomm ix-xatt anke li sweeping eżempju li tissweep jaħ minn fuqek, għalija wrestling jaffettwa ħafna. Jekk m'għandekx jekk inti just jiu-jitsu person li m'għandekx idea ta' wrestling xejn, qatt min tħassir l-aqwa, eżempju biex tara l-aqwa black belts tad-dinja, kollha jagħmlu wrestling ukoll. Saru jittranzixinjaw, saru jmorru jirrestlejaw ukoll, just biex jsiru aħjar. U jekk inħarsu lejn Khabib fil-UFC l-istess huwa l-dik tiegħu kien wrestler, kien jitrejnja mal-Bears, ġifieri, u naraw li qatt ma tilef ġlieda, ġifieri. Eżatt, l-MMA eżempju dik li għandek meta jgħidulek li mhu l-iktar martial art dominanti li tara fil-MMA jekk at the end of the day, meta naraw kemm il-champion hemm. X'kien, kull champion kważi x'kien qabel, mhux kollha ma ħafna minnhom wrestlers at the end of the day. Strikers okej għandek naħ, imma ħafna minnhom kollha wrestlers kienu dominanti, u mbagħad titelmu naqgħod jiġitsu di. Malta d-difett li kellna hija di. Kellna wieħed black belt biss li trenja waħdu. U ma tantx kien iħobb il-wrestling, għadu sal-lum. U għalija l-skill tiegħu, u old school diki, old school ma tistax tibqa' hekk, new school inbidel. I mean, dal-aħħar l-aqwa jiu-jitsu ta' issa bħalissa li qed jagħmlu anke 5 snin l-istess għadhom issa, jew inti għandek wrestling tal-ġen u tirbaħ bih. Jew kellha għandek leglock game tal-ġen u tirbaħ biha. Triangle, down bars, il-basic things madomx l-istek, madomx. Kulħat jaf se tagħmel, kulħat jaf il-basic. Jantiċipaw ta' x'tit kun qed tagħmel. Eżatt, għala qabel fil-UFC kont tara armbar u tgħid wow x'differenza issa kulħadd jaf x'inhi, kulħadd għandu idea. U l-affarijiet bażiċi tista' tiddefendihom, affarijiet out of nowhere. Okej, mhux kollox flash imma huma differenti tal-aħħar. L-affarijiet li kien jaħdmu 10 snin ilu. M'għadhomx l-istess. Għala striking ovvjament, basic. Għalija striking differenti, striking basic always wins għalija. Grappling le, grappling huwa totalment differenti għalija. Il-basic sedin hemm alright, ma titħallatu ma xi affarijiet oħrajn. Striking, boxing, literalment basic għandek jab, cross, hook. Uppercut, liver shot, right hook to the body, mem xej iktar, dawk il-punches, u iktar ma tagħmel basic, tirbaħ. Li tara spinning back kick, knockout, darba f'mit qamar. Li tara flying knee,
spinning breakfast daw l-affarijiet u hekk rari tarom. Kważi kważi saruhom il-finishers ħa ngħidlek iktar milli biex tużahom għal-waqt il-ġlieda kompluta naħseb. Eżatt, imma l-iktar finishers essas narhom jien eżempju minn Orthodox, eżempju jiena right-handed. Ħafna minn nekkedin. Straight right, knockout, overhand right, knockout, right uppercut, knockout, left hook, knockout. Kollha basic things li nitalmuhom l-ewwel ġurnata fil-boxing. Għalija striking dak kulmu, basic, u m'għandek xalfej tagħmel lebda out of nowhere, jekk ma tafx spinning back kick imġidma, xorta tista' terba' handy. U kif iddeċidejt li tmur l-Ingilterra, Matt? Kif fis-sens flok l-Amerika? As such, ma kienet ċazla li ċaġa out of nowhere. Kont mort l-Amerika minn xi tliet darbiet, imma ovvjament kienet immens għolja bħala flus biex tgħix hemmhekk, kienet għolja biex jinkellem ħallas madwar $1,100 fix-xahar bħala lodging, lodging biss. Ikel ovvjament. Ikel irħas minn Malta bħala minn supermarket suwek ovvjament. Anka supplements kienu ħafna taru ħasax m'hemm shipping għal-Malta, allura huma taffarijiet tagħhom u kollox hekk. Ma kellix support. Support kelli minn familja tiegħi, imma at the end of the day, flus minn ġewwa. One jien ma naħux gwas li ngħid il-familja tiegħi, jien qatt ma ngħid il-familja tiegħi biex tuni flus. Imma niddejjaq li huma jtuni flus ħabba fija, ġifier jiena burden fuqhom. Jisek kont l-ewwel wieħed, Matt ukoll, jisek l-ewwel wieħed, jisek ma tafx x'sessib quddiemek ukoll. Għax dik trid tieħodha in consideration li di. Ma tgħidx pereżempju kien hemm ħafna min-nies li jisma' forsi tista' titkellem magħhom u jgħidlek isma' jgħidlek għax ma tagħmilx hekk u mhux hekk. Jisek bit trial and error kważi kważi, jisek trid tmur tiskopri tara x'hemm mhux m'hemmx u mbagħad timxi minn hemmhekk. Eżatt, kien li kollox jien hemm il-post ħadd ma mar fih. Training għat ma marru għem, kollox tipo jien kont li għorwek jgħamil, ta' għad nisallum. Ok, Steve Martin kien għamil l-Ingilterra minn flok, għad niftakara. Ok, ma jgħamil training għem l-Ingilterra. Hayton, naħseb ħaristi għad Meksiko jgħak rajt sew, mar l-Australia u koll. Laqwa nis li huma Malta, ma baqaw diri nistanejt jena bħala affarijiet li huma reali minn xedni kontra Malta, ma din hija l-verità. Liema huma l-aqwa fl-isport tagħhom kollha telqu minn Malta ġewgħu imma proprja training għamlu barra minn Malta, kollha kemm aħna. Jien li ma kellix, anke huma ngħidlek jiena, jien imma ma kellix litterament l-ebda sponsor. Għamiltom il-flus irnexxieli għax ġemmajt il-flus milli kont naħdem. Ma kont imur imkien, ma kont noħroġ, ma kontx noħroġ kont ġest inġemma li jinnet, ġemma ma nafx kemm. U rnexxi li nġemma flus biex imur hemmhekk. Sa mort l-Ingilterra għax qaluli biex tiġġiela ma nistax niġġiela fl-Amerika ħabba li dak jiġi bħala xogħol u aħna l-Ewropej ma nistgħux naħdmu fl-Amerika ħlief jekk iridu nġibu l-viża u meta ċekkejt il-viża x'irrid nagħmel. Irrid noħroġ xi 1500 għall-avukati biex jibdaw l-proċess. Wara dak il-proċess għandek iddum xi sena jew sentejn tistenna. U għad mhux worthy għalija. Allura ġejt l-Ingilterra, l-Ingilterra nista' naħdem naqla l-flus li qed nagħmel hekk ukoll jiena bħala personal trainer u nista' niġġieled kemm irid jien. So il-Brexit affettwat komment il-Brexit. Il-listet iċ-ċajtek għad. Affettwatniex? Brexit u COVID. Kif affettwatkom? L-istja COVID kisrit taħna. Għaw. No, nizna se pankaġliet, għaw, fil-sens training u għek, nasa kienet problema. Nekon sen iġġielet, nekon sen il-kompetitar tej. Eżat għabel COVID, meta laq kollox l-ewwel lockdown jagħmel l-Ingilterra, ġimgħa tej qabel ma kont se nikkompetijin jagħmlu l-lockdown u waqaf kollox. Literalment ta' training xej. L-atleti kollha kemm aħna, żidna fil-weight ovvjament, għax nittimbili nittrenjaw id-dar huwa differenti. Min jgħid li training il-ġim u training id-dar huwa l-istess ħaġa, l-equipment ngħidlu. Ma jafx x'inhu jgħid. Ngħidlu
Ecco, a parte anche il motivation, ma anche le tilta amanes differente u col as vera havna menes forse jgħidlek like, isma' jiena mill treadmill id-dar u għamar majt u hekk jiena kell l-istess kelli ġim tiegħi id-dar personali hemm ġorta mhux l-istess meta tiltaqa' man-nies meta speċjalment fil-fighting business għandek sparring partners differenti u kompletament la sparring la kontekst xejn jien noqgħod inħal oħru ma jqogħdu naħal oħra. Okay, kienet disastru. U plus ma stajx naqla flus jiena minn imkien, għax ma stajx naħdem, so finanzjarjament kisret il-kulħadd. So dik, u mbagħad meta ġejna lura dik il-ħaġa meta ġejna lura biex nittrejna l-ewwel darba niftakar ħaġa tonna. L-ewwel training session jien kont miġnun biex immur lura. Għad fl-aħħar għandi immur. Għad qed nagħmlu naqa wrestling issa s-soltu jiena nom li ma naqafx jiena bħala kardio dik u hekk. Qed nibdew kollha kemm aħna wara żewġ minuti. Isna ħammutu. Isek qatt ma ġiliet. Inklużi, le konna nafu x'qegħdin nagħmlu, imma literalment tejjejna f'daqqa. Eżatt, eżatt. Jisa kważi kważi dik l-istamina li nexxi l-ek tibni għal dak l-ammontaż minn kollu, jisa kważi kważi għalla ċadarġa tibda tibda mill-bidu. Eżatt, minn tlet xhur jew erba' xhur tema minna minna li erba' xhur għamilna lockdown minn żgur. Erba' xhur jew tlieta ma nafx kemm għamilna hawnhekk xi ħaġa. Imma litteralment se nkun nittrejnja anke għaddaq meta hawnhekk kien kont nagħmel xi għandi l-lista jien x'kont nagħmel litteralment. Għaw. Training work, imma ġifiri qatt il-listja madu fejn, anke reaction time tiegħi spiċċa qatt il-mamma mija se jiġri li jien. Alright, bada ġajt dejt nibda nittrejnja tliet darbiet kuljum ġast biex nkisser li nnifsi u wara tliet ġimgħatej irġaj ġejt lura kif tipo kif kont alright kelli ninżel ħafna fil-weight. Imma ġifiri jeħed kisritna Brexit li qed tagħmel ibda. Mill-flus li qed tagħmlilna bħala traveling. Miex daqshekk antipat to be honest, bħala traveling okay. Jien m'għandix problema xi naqbad. Jien tlaq qabel ma bdiet Brexit. So jiena niġi half citizen tal-Ingilterra u European. So nista' mmur fl-Ewropa kollha plus l-Ingilterra mmur meta rid niġi mmur meta rid jien. COVID issa kisritna għax jien m'iniex vaccinated u ma nistax immur fejn qed jien. U dak kif m'intix vaccinated. Naf li jiti kellek ta' xejn issues fuq għamet. Għad-nisallum, għad-nisallum jien għax jien għax ngħidlek. Jien kelli COVID ġifieri tlaqat minnha. Alright. U l-aġab kollu. Okay, din mhix kontroversjali, ma jien għalija li nnifsi ħani jkun sħabi li kollha li qabad. Kull persuna li fjena li qabdita COVID u nafhom sewwa jien ġifieri, l-istess bħali. Xejn għamlet. Kull ma ġratilna laqas konna nafu li kellna COVID aħna, ma stajniex intemmu xejn. U mbagħad waħda wieħed inqabad u qal iċċekkja għax mar jagħmel test, għal isma' jiena ġejt pożittiv, għalna nistgħu nagħmlu aħna ta' għamur nara jekk għandi ġdid. Ma ħassejtniex mejjed jew hekk xejn. U niġi pozitiv, għatt il-listja xieġrali, imma għankom u missieri meta għattilom jena minn Malta, għattilom xmu ma' pa' jena pozitiv. Ġen, għax ħajġri l-ekek, il-medja li għam li għattilom li l-om, ħasbu li jena timmu, għattilom mandi xej u vera ma' kelli xej. Next day, jen vek, la ma' mlit li xej il-marda, M'għandix għalfejn huwa medication, jekk m'għamilt li xejn marda li hija għalija u għal ċertu nies, issa ma qatt ma eżistiet. So għalija m'għandix għalfejn huwa medicina. U inti kellek ħaġa meta x inti bniedem healthy ħafna wkoll, issa allura issek kważi kważi għenet ħafna, iktar li xju speċi fuq in-nies illi huma anzjani u hekk dik l-iktar forsi problema illi hemm. Però hija issue li qed issemmi tajjeb inti għax hija issue illi hawn ħafna min-nies li qegħdin jaraw forsi illi
ma jħossux qut li jieħdu l-vaccine, aw min qed iħossha qut li kważi kważi offiż għall-persuna li ma jieħux il-vaccine, jiġifieri aw ħafna minn daw, però ovvjament l-esperjenza tiegħek hija xi ħaġa, speċjalment għan-nies li huma atleti u hekk, illi anke għalintkom qiegħda tolqotkom għax ma teħdux il-vaccine ukoll, jiġifieri dija sikkina taqta' minn ġixna ħadd fil-vera sens tal-kelma, x'hawn min vera fissat biex jieħu l-vaccine u hawn min kważi kważi ma jridux għal kollox, jiġifieri, però ovvjament xi kultant isek il-health authorities trid timxi magħhom jekk ma timxix magħhom ovvjament il-pajjiżi huma li huma u isek ma tantx tista' ma tajjeb li semmejtax huwa ħasra naħseb illi hawn nies li speċjalment issa li jekk qed li kellek il-COVID għandek daqsxejn immunità wkoll, jiġifieri tista' suppost inqas tiġi mċaħħa tax diġà kellek, imma hija xi ħaġa issue li tajjeb ukoll li nikkonsidrawha. U bħala training grounds, Matt, fejn tużaw? Bħala fejn it-trenjaw? Fejn titrenja. Kemm għandek traveling għal fejn tmur titrenja? Bħala traveling għessas miex diffiċ li għax għessaċ għandi train station zon ġezzuċ minut il-bot minn. Naqbada 15 minuti nasal Liverpool u ġess kem nimxie 10 minuti oħra l-ġim. Emmek namel l-MMA u għek. Umbat ħdejja kwarta miexi għandi strength and conditioning gym. Umbat ġess kem nimxie oħra fl-istess triq. Middara l-ġim li or 20 minutes uħra. Fejn għamil il-ġuġitsu, għallem il-wrestling, jien u għek. Daw qabdu għamlok, daw il-postijiet qabdu għamlok l-iskola fejn tmur, Matt? Jew deċidejt inti li tmur għal-jom? Eċċaċ tal-ġuġitsu tal-MMA u ma taħħom stess. All right. U għed fejn uqt jien għal-wirid, fejn għallem jina. Mbagħad Liverpool fejn mur nitrenja jina non-stop u għek anka għal-wirid nitrenja jina. Jien uqt bil-wirid, Birkenhead. Strength and conditioning jismu di unit. Dak kien qabdu li huma u li dawn nabatu ħafna minn dan hemmhekk, so joqgħod dejja kien, jiġifieri kien tal-ġen. U nafu ħafna ħbib tiegħi u naħdem hemm ukoll jiena bħala strength and conditioning coach. U Matt, naf li forsi daqsxejn personali, però ovvjament tkellimna daqsxejn qabel u xtaqt inkun naf daqsxejn pala paga, għax di ovvjament di waħda mill-iktar affarijiet li tikkonċerna l-daw in-nies li jixtiequ jitlu f'dan l-isport hija l-paga. Inti l-paga tiegħek taħdem personal trainer, però paga bħala ġlied imbagħad. Kif titħallas inti? Mela, pala fight as such, għawnek l-Ingilterra. Inti titħallas ta' event, suxek, titħallas ta' event. Skota kull fight, eżat. 450 sterling, etnejdu madwar 520 euro forsi. Imma mbagħad ħaddi għadi. Ħajtuk it-tickets. Ħataqla 5 sterling minn kull ticket. Issa hawnhekk issa d-differenza ta' bejn il-Maltin u l-Ingliżi. L-Ingliżi huma mġienek biex jaraw MMA fights u kull fights. Jiġifieri anka Liverpool speċjalment huma nies li vera anka l-wiril fejn jgħid jiena vera jħobbu daw l-events. Ġifieri hemm min ibeħ mit ticket easy. Easy ġifieri ngħidu. So għamilhom mit-ticket. Times 5, 500 euro, 500 sterling, minn ġivin ti għandek, 450 minn tal-jettu bil-prosuma. Plus 500 li ħat mit tickets inti. Ġa għandek 950, plus ħafna mill-fighters li huma professionals, anka amateurs etnidu, di għalija bel-ħitni. Amateur fighters huma sponsored. Professional fighters huma sponsored iktar. Jien meta kont Malta professional naqqas kelli sponsor wieħed. Jiġifieri daw l-Ingliżi huma kemm l-Ingliżi u anke l-Amerikani wkoll rajthom jibdaw l-affarijiet. Kont l-Amerika kien sponsor jawni, issa jien kont hemmhekk barani ħadd ma jafni u sponsor jawni. L-Ingilterra sponsor jawni wkoll. Jien l-unika ħaġa li ngħid il-Maltin bħala business wise. Jekk intom tgħidu li qegħdin tissapportjaw in-nies lill-atleti
mux t-support jawon bil-fom, billi tejdilom good luck u di, il-good luck mux li jajnek, inti kull ma trejt, xina għa finanzjarjament. Issa billi t-daħħal idejk fil-bot, u toħroġ 50 euro, jew 100 euro, dejn ħafna, mux t-nejdu 1000 euro, jew whatever, jew kem. 50 euro, 1000 euro ta' kull fight, extra, dejn ħafna. Għax nista' nixxi eżempju xi supplement fihom. Jien qed nagħmel influss li lajk mill-sponsorships tiegħi li kelli mal-tim minn qed minn sejsbol jien kelli tlieta. Minn sejsbol tlieta jew? Tlieta minn sejsbol mal-tim. U għenuni ħafna ġifieri. Inti kull naqra tejn hu, ġifieri tal-inqas is-sagrifiċċji li qed tagħmel. L-Ingliżi issa ġib tnejn oħra tal-kafe. U ta' xie energy drinks, se dawn użhom jiena kuljum. So li nħodhom xejn nifranka l-flus jiena. Akku. Biċċar. Le, kollox tajb għandi ta' supplement store mbagħad jiena li sponsorjani jiena ħafna lili, anke jiena ħafna personali għax jiena nafu ħafna l-da. Hemm jiġifieri l-Ingliżi ma kellix għalfejn mmur nitkarbilhom biex ituni xi ħaġa. X'taħseb li hawn Matt? X'taħseb li hawn jena ta' palma ta' finti, jena announcer tal-ġliet għaw Malta u koll ġifiri, jena naħseb illi ħafna min-nies il-mentalità, għalkemm qed tinbidel, għax nixtieq ngħid illi qiegħda tinbidel ukoll. Però dan l-isport għadhom jaraw qisu insect fight gladiator f'nofs kolossew, Madonna, u jisu ħajitqatel, meta fil-verità, all right, fight Joe Cage, qed tiġġieled, għandek rispett lejn l-opponent għax dan għadda minn martirju bħalma għaddejt inti, u naħseb dik għadha l-mentalità illi rridu nibdlu, naħseb. Ma nafx l-opinjoni tiegħek x'inhi x'differenza tara bejn anka crowd, meta tara crowd Maltija, għal crowd barranija u koll, meta kif semmejk l-ewwel Liverpool, per eżempju, jfittxu ħafna dan l-isports, għaw Malta forsi maċċa hawn dik il-kilba, m'hemmx da klaċċ għal dan l-isports, kif forsi anka kif nistgħu nibdlu dil-mentalità, eżempju? Dik as such Malta dejjem kulħa. Malta mhux sport biss ħanejda jiena, din affari Malta tbagħti ħafna minnha din affari. Mhijiex off-piece, hija l-verità għalija hemm xi ħadd jiġi off-piece mir-realtà x'inhi l-verità għalija ġa stupidu l-bniedem. Mhux hekk. Il-Maltin kollox kemm teknoloġikament, kemm koll imma sports huwa xi ħaġa appaxxinanti għall-ajbierek il-Maltin kemm jaqgħu għaċċaj fiha. Tant kemm huma lura li eżempju MMA. Fl-Amerika, kulħadd jaf x'inhu, l-Ingilterra kulħadd jaf x'inhu, l-Italja wkoll jafu x'inhu at the end of the day. Bil-Maltin għadhom MMA x'inhu, jew dog barbariku. Le, it's a sport. Imbilli tipo, okej, Muay Thai jekk tara Muay Thai mill-MMA, all right, għandek teknika eħe, imma xorta. It's a sport. U ħafna min-nies jisom jaraw, jisu street fight iktar mill-sport u xejn. Li at the end of the day, jiex, I mean, is-sakrifiċċju. All right. MMA fighters eħe, nifhimhom ma għalejdu hekk, għax is-saċċ MMA fighters jitrabi narhom bħal boxing eżempju, boxing kulħadd jaf x'inhu, boxing biex tmur. Ġestaqbad ta' tiddaqqa, I mean, all right, mux qed ngħid xi ħaġa ħażin ta' ġifieri, ma boxing biex taħluk, just idħol hemm u dik. Wrestling eżempju, mhux issej ħalluk tidħol titkompeti fir-wrestling, trid tkun tajjeb, trid tkun taf x'inhu tagħmel. Boxing kulħadd jaf jagħti, MMA hu iktar għar għax MMA as such. Qed tixbor kollox hu. Taħseb, eżatt, imma kulħadd jaħseb għax meta jaf iddaqqa ħaj jinżel u daqshekk. Dawl jaħsbu bħal Conor McGregor u hekk meta jaraw il-Conor McGregor jgħidu hija daqqa waħda u ħannisleb. Tipo ejn meta nara l-dan nies, eżempju narahom tal-ġim, eżempju mhux fil-ġim tagħna ta' ġifier qed ngħidu meta kont Malta. Kont nara daw in-nies jekk jidħlu u blarja u hekk u eżempju jintlaqtu jew jinżlu mal-art. Jiġġennu anke fil-boxing għandi niftakar ċara hemm fil-boxing kienu jiġu nies ta' jaħsbu li huma xi tranke. Aħna nitlu qed nilagħbu bihom, ħalluhom
ta' parsa ħajatu tibda, għada naħdu għan wahda u tintuna. Teknika u teknika u. Eżat, hemm ħafna MMA huwa complicated sport għalija. U għalija tagħmlu tajjeb. U vera sakrifiċċju minn kull sport ġifieri, la boxing ma jibda, la xejn. Min l-unika wieħed li biċin jiġi tiegħu huwa wrestling l-intensità ta' wrestling għalli jieħed. MMA fighters li għandhom l-istess intensità ta' wrestling imma bid-differenzi li rridi tal-mudak u kollox. Digli, so trid tkun iktar flexible. Jekk insemmilek Muay Thai, eżempju, Med. Muay Thai għalija huwa meta mort Thailand jiena eżempju fejkej għax mort ekej Thailand jiena. Huwa xi ħaġa sabiħa. Anke kif jitrejn għalija l-iktar impressjonat li kif jisparja huma l-propja tajs, mhux il-barranin, il-propja tajs. Meta tara ġlieriet tgħid il-liskja daw possibbli kif jista' jitrenja hekk għax tal-biża'. Kif jitlu għedra? Jisek għettejt il-Brazil fil-futbol ha? U daw ma fil-Muay Thai, sa' religjona li jom? Eżat, kull ġima, enġli diet kullim kienu tuħu għost, apparti narom fal-terba snina tiġildu pro għalna tal-Muay Thai, għalli għam xaġi sabiħa, imma il-tradizjoni toħom suġifi huma dej arm. U għal-kull minn Mar Thailand jista japprova dak li qed ngħidu għax jiġifieri jiena meta mort. Kważi f'kważi f'kull rokna tal-da, jew ħassib xi ġim, jew ħassib xi dej tal-Muay Thai, jiġifieri jew ħassib xi ġlieda li ħassir dak il-weekend, eżempju, dejjem bimpenni nkollu għaddejjin, jiġifieri, u xeba crowd u xeba nies. U ħaġa oħra li nistgħu ngħidu Thailand fuq dil-affari. Ħafna minn Thailandiżi huma kollha jew kienu Thai fighters xi one day jew hekk. Ma tiċċajtax ma tmux bil-karozza eżempju ta' dejdej xogħol, orrem żulli min-nofs għax ma tafx issib hemmhekk eżempju. Kollha huma fighters issa x'ħafna minn Thailandiżi għedhom dejjem huma fajn anke nisa eżempju, in-nisa bel-ħuni jiena. Iġi trenjaw taħju narom kif numma tal-ċeċ. Darba, Matt, darba, għed fakkarni esperienza ta' kol Thailand. Mort bar, u kiena wieħed barrani, ġifiri ma kienx Thailandis, u mar u qabad il-patata ta' wahda, ġifiri. U mux bieċajt, ix-xeba li taħu, ġifiri, għedna raħa u d-djemi, ġifiri, u għassa d-żarda kważi d-tħol fin-nofs daw biex t-ferraqom. Għax, kif daruħu, l-mod kif jieġildu, ġifiri, hija xi ħaġa impressjonanti, ġifiri, daw mindu jkunu tfal, jkunu sejrin, u għal minn forsi qatt mara xi video sta' kif jitrenjaw, daw anke ma' bambu, eżempju, għatu fuq ma' bambu, su hekk, ġifiri, huwa xi ħaġa impressjonanti. U ġiri tħajjar għat-Tiger Muay Thai? Għax nara ħafna fuqha, u vera sabiħa, stramet. Meta konti kont nitħajjar mur nara Tiger Muay Thai. Imma mbagħad issax kont kellimt ma' nies li marru hemmhekk deja ħafna ġru tred kellim ma' ħafna tim nies differenti. U kollha l-istess ħaġa kien qalu li xorta nixtieq immur jiġifieri. Aw le saċ Tiger Muay Thai li tara fuq il-YouTube u hekk eżempju it-tough challenge u hekk aw tagħhom aw x'nidu hemm it-trials, eżempju trials kera jiġbuni narhom kif. Aw li tantx tiġi impressjonat bihom. U li jattare mek kollox tipo orrajt vera, ma I mean, meta t-edit jaxa ħagġa ġiba ħabna ħjar izbaħ mill-li tara. U li tista tmur emmek, u just il-training emmek, kiste tamlu kollu dak il-training inti non-stop. U li ġbita nxu għot impressjonaru għek li juma xie super mwala s-sema, għalli orrajt istipil daw ki juma fil-UFC kunem xie t-nejn imorru emmek, u jkisru kuħat għalli għala. Għalli għaxu ma fil-UFC, u l-oħrajn xie għemmi ċerżu għek ikunu. Tomma għora, għalek u ma jidru zbaħ, tomma għora, jitkarna. Tomma xorta nishtiq mwena mela ġesta li għannem si għek ġesta go for it. Tejt jisek provajta, u? Eħe, anka l-nis li nitrenja ma nis differenti, għalli għajn dem jax ħagġu sabi għalli nitrenja ma nis differenti, anka speċjalment li ukunu pros u top names u għek, jindik li nuqost nitrenja li għama top names. Għalla poja forzi ma nkunx granke aħjar
Erna xilek tiltaqa ma' nies hekk prominenti hemmhekk meta fil-campus tagħkom erna xilek pereżempju naf semmejna l-Kabib pereżempju kien jitgħallem hemmhekk Daniel Cormier. Kellek forsi xi opportunità li tiltaqa ma' xi ħadd minnhom? Ija meta kont hemmhekk intqajt ma' kulħadd, intqajt ma' Kabib, ma' mea l-ewwel darba li kont morten kont intqajt ma' Daniel Cormier kien il-coach il-wrestling coach tagħna kien qed jitrenja fl-istess part. Kamra fej konti għatjena. Kane Velasquez, Sean Bunch, Josh Thompson, ħafna taġbi, Alejandro Perez, daw kolla fil-UFC, apparti Sean Bunch kien fil-Bellator, l-essa jgħat fil-UAE. Ux kienet l-esperienza met maħħom ek, kif ta' battej, kif jenu ma' palanis daw, daw ma' nis popolaristini. Jena lija tal-ġen u anka bħala ora jtala mentalita amerikani u ek, eżempju il-out, just jekk inti fighter at the end of the day u jaraw li inti prominent. Dik jaha, ġena dik nugos nara l-nis li tibu ma' il-out, ora jtla għal il-out, jimma bat jaraw xinu l-valur tijak, jekk inti tkun valur, għalijom u anka turjom li inti, you want to be there. Jirrispettaw kiktar. Jiena li għadik toġobni, jiena u rejk li jiena rrit nkun hemm u tipo I'm willing to learn u hekk. Jiġifieri ma kontx ħażin imma meta bdejt nitrenja f'iktar magħhom minn dejjem kienu jarawni hemmhekk kun qabel kulħadd nibqa' ġol ġim u hekk dejjem kienu jkellmuni iktar u hekk jiġifieri. Thailand intqajt ma' Mike Swick, ma' Manel Cape, kien hemm iktar. Hawnhekk fl-Ingilterra, eżempju ma' Paddy the Paddy, Pimblet, community training partners tiegħi, Chris Fishcold, Meatball Molly. Erna xilek tagħmel sparring ma' Hommet ukoll? Mela jiena sparjajt ma' Sean Bunch. Kemm il-darba. Insejnejni fl-AKA konti għat ma' Luis Peña. Dak kont għamil training camp miegħu għax hu kellu fight fil-featherweight l-ewwel darba u kont mort miegħu. Għandha bħala jiena huwa bħala training partners flimkien. Għamilt ma' Leandro Perez, irresiljajt ma' Islam Makachev u grappiljajt miegħu. Konti training partners jieħ ta' Manel Kep. Hawnhekk ovvjament Darte Paddy the Bimblet, kontinent partner ma Chris Fishcold kont qiegħed it-training partner tal-aħħar fil-aħħar UFC fight tiegħu. U kif huma bħala tara dominanza meta inti qed tisparja ma' dan nies? X'għandek xi tħoss differenti daw jiġġieldu ma' nies oħrajn kbar bħal. Messaġġ mhux kollha għandhom dik il- li nistanejt mill-naħa tiegħi jien dejjem kont l-istess ħaġa, meta inti qed tisparja ma' xagħti waqwa minnek jiena at the end of the day nippretendi li I mean, meta inti qed tisparja 100% meta jgħidulek isminti jew sparring illum li kien kellna l-black room konna ngħidula aħna kamra sewda jiġifieri mezz suwed u hekk għandek inti u qed tisparja bil-boxing gloves u shin guards u knee pads u hekk u bil-head guard u hekk full protection. Ma just you're going for it, ġifieri. Hemmhekk jiena nippretendi that they're going for me, so jiena I do my best. Meta kont ma' Luis Peña as such, u kien f'The Ultimate Fighter, jien kont vera big fan tiegħu. Allura isni qed ngħid. Jiena l-fan tiegħu. Imma ħa nisparja ma' xi ħadd li jiena vera jogħġobni nagħrafu t-television hekk, so għalija dik l-ewwel darba kienet vera tal-ġen. Nisparja. Ma, I mean, li kellu differenzi li ju kien kalmu. Just I wanted to go for it. Tipo, right, ehem. I mean, kien hemm ġranet li fejħattu jien ġifiri u kol. U, all right. Forse ħadni jien għasimma xorta. Manel Kap, per eżempju, vera relax. Dik, kulħattu huwa differenti. Sean Bunch, eżempju, jina u kważi l-istess, jina u konna morru l-istess intensity. Tipo, he goes for it, I go for it, tu ġifiri. Urridu nejdu li dan l-sport sanajtek xikultant tittiġik tajba u koll, ġifiri xikultant titrejnja kem titrejnja u da tittiġik tajba u koll. Kienem ġranet jien li literalment ma flaħx nitċaqla eżempju, għax
Dikë gjëma ku na me trenja e hafna, ta e po bërë gjismi, kësë ero mure, më nej, bitë qatë alartë jena, letëra me. Me ta i kollo krest, me të në ti. A, ta le kurzita. Darba me gjëma, el hartë, e ma, a, da, e sa qatë lejle, nëpësi atë e katë, e lëmë trenja e, e ma hasejt le, forse ma trenja e, da, se e kahrash. Ato rajta ta, da, mërë na me në si a session, intensity, o da, se e. So, dhe gjëma më se kolli rest, ma, ma, me ta e hosnin kësë rinë, sep ne i t'la, da, në hodë rest, me ta më se shikë. Esatto. Oh, Matt, ovvio, me ti arana l-lum, anka, che fe ti ara, et ti ara dan il video, et ti ara da et forse fu imniħrek u ek. U semmejna, speċi ġili weġġajt u koll. Xin ġeris kellek u kemmu għa reskjus? Ovvjament, rridu najdu li da xol u għa reskjus fl-ħar, dan l-sports u għa reskjus u koll, ġifiri, trid tikkonsidra dak ukoll jiġifieri, kif x'inhu mal-injuries li batejt minnhom inti? Kemm jistgħu jkunu gravi għax daw ovvjament naħseb tista' tikkanċellalek il-karriera dak kollu li ħdem tal ħisse. U x'kien il-ħsieb tal-ġenituri tiegħek meta jaraw kisma da ħajmur biex joqgħod jaqla' d-daqqiet ħanejtek jew joqgħod jagħti d-daqqiet, forsi tista' tispjegahom li daqsxejn. Mela, l-iktar gwella u l-inġeri li kelli konksir t-deja, li d-dom itni xarej, ma nistax, no, namaj, xej. Dikka li jek jenet l-ar wahda, għax l-oħrajn, il-kopti ovvjament dik normali, il-kartiġ inti mażmin, dak il-kontakt kollu, ġast, tintafa, eżempjina, tintafa li il-kopteja, eżempju, l-majo, ek, u kien għalula u l-ismen ti għandek il-cartridge meta għaruni l-em għaraj tar kopti jena ti għaluli għara l-em għara l-cartridge ti għak jifinu. Għandi lajn fil-nofs, zempju jena maqsumna għazajra. Għaluli dinja normali, ġast li noqot għar kopti jena, jena meħe, miex għagġis l-gost li nuqost jena me l-eżempju, no way. Mniħri, eħe, Lajt waħda ħażina u di orrajt li di girfa, estax di girfa kienet ma nesa ħaqqalleċ jaqta dufrejħ u literalment. Le jimma weġġajċ, laqas ħassejġej, to be honest, ma ndunajċ. Indunajt wara, indunajt waqt li konti għatet t-isparja jena, għax għattax ix jgħatet nħos li su imniħri minn barra, jisu ħireċi li xnejdu l-għaw. Għad possibli ħireċ daqsek kara minn jinnim, si jgħat jgħas jisu ċaħġa nizla. Għad possibli għandi daqsek kara, naf li għandi l-araq marasi, għad ma possibli niselaw. Na, ma l-ekku nara d-dem, għad taqlistja, ma għad uħas xej, ma għad t-tetti l-likja. Biex kon zgur naf li ma ksirċ imniħri, literalmen, inti t-indun li ksirċ imniħri, kek tibda nizel joħorġ l-ok minn ġawa. Ma kienet joħorġ xej, ma t-għan niprofa nara, but jien straightforward namela, emmoġa toli ndaħħasu bajja ġobni rritni li juma għana rekkem ġdem ġawa, noħroġ, ma jkun hemm ġdem, għattu rajt mela, mandi xej, ġas barra jirfa li mi xej. Naħa vaselina, kaver, u daqse, u nerġu ninkomplu. L-irkop eħe, dik xi ħaġa normali, speċjalment wrestling l-irkop naħna nkissruhom, jiġifieri dik normali. Għala injuries as such, jekk għal ħares qatt darba ikollok jaqgħod ma kellis issa, di twist eżempju irkop dok tfaqqa. At one point għandek l-ACL u liħor ter, dak jekk ikollok terħed kollok problemi kbar. Tibda li qatt darba met għal ħares qatt weġġa u l-karriera jkollok twaqqafa tal-MMA. Għaddilek minn ġo moħħok li tgħid ostjarit noqgħod attent, għax jekk forsi jekk ħan is-sogra fi training, mbagħad fil-ġlieda jaf nagħmel din, inweġġa u ma nkunx nista' niġġieled iktar. Ikun hemm momenti bħal daw. Jew le issa meta ma jkollix ġlieda mhux li daqshekk nipprokupa lili n-nifsi, ma nistax nifhem. Issa jew għax bħala remedy, eżempju, jina l-kuptejja u għek nus naħu l-glukozamina bħala supplement, eżempju, biex niprofa.
من ار سبلمنتي ني دكلمات ان تشكون شكرا كي سو ابالا بيش ني جسمي يركو براوك جيماتي قبل الفايت ينا دي ان ني دوم مام سبارينج يازم بي يسين كل حد ديفرنت يا مين يعمل سبارينج سلا خار جمع ينا دي دوم نو واي وان ان دي وان ات ني لوز يال ويت allora ما كونش مان دي بيرسن تو in nervous system ti għen kun jatisni għad etni ġennen għaxna fil-fajt ija ġie so nervous system kun too much so nista namel zbal jion kun too much tense u namel zbal u jortun ju ta' fitti bitċakat anka ma tkun xej bitċakat tista jidu lek isma min tista ġile li għax dik il-kat ma tista xġebja jow jiksir lek imnerak jow tuħġi saħajk no way imma l-bqija li għem bħala pain threshold as such tiegħi ngħid dejjem nippuxxa lejn in-nifsi anke meta ħossu waqt trainingijiet mhux injuries li huma eżempju fatali ma ġast li nħossu ġieħ għax muscle soreness għalija I don't care ngħid if I can push through it I can do it tipo it will go away weħda ikol sewwa u supplement u jgħinu. M'għandekx għalfejn tagħmel ġimgħa jew ma nafx kemm wieqa fisek biex tipprova tibilu f'għajnek. U l-ġenituri kif ħadu għamet? Di li anke forsi jekk jafu li għandek injury, pereżempju, jew hekk. Kif tħarsu lejhom? Kull darba li nċempilhom, iċempu li kull jum ngħidlhom kemm jiena jien illum. Ommi, mistieri as such dejjem jifhimni lili. Meta ngħidlu jiena jien. Jgħidli trena ħafna, ġobja, ġismi għalli, jgħin jgħidli mux dejjem nitrena l-istess, ma ġismi għalli jgħa, ta' kinti, ta' li nitrena. Għalli fimtek, meta jarawni li vera imweġġa jgħu għandi xaħġa, jgħidli meħe. Teħe, narro, il-fuċċom jgħidli jgħin, nek nara n-missiri jgħet jinkwiet, ta' nejt mela di. Nejt emmi trabil. Le, meta nejt mela di, fi għandhom raġun. Nanni n-nanna tija ju web dejem, kuħħġun n-nejdila għajjen. Imo l-uffik, għal-muru. Jiġu momenti fejtejt, xmort namel bidi met, meta jkollok kuġieħ, per eżempju. U anka, ankun u onesti, once li tikber il-wear and tear tal-ġisem u wek, u koll ħajkollhom padda pal-bnidem jekk iġorr il-ġebel ħajtu kollha. U koll ħajkollhom pad tiġifieri. Tiġik ġo moħħok u tajt tgħid tistra kemm aħjar għażilt karriera oħra jew ġieli jiġuk dal-mumenti ġo moħħok jew anke li tgħix waħdek barra minn Malta wkoll hija diffiċli. Forsi jkun hemm mumenti fejn tħossok lonely jew tgħid tistra diżgur il-karriera ta' ħajti. Ġieli kollok mumenti hekk. Le ta' ma niprofa nara, ma le, ta, għani da kassa ċala. Nipreferi mbati, ek, naf li għad nitrejnja u għandi ġismi li rikjena, nisja funi. Issora, jimin xie gran ke fuq fama, at the end of the day, I mean, li nis jafuni u jirrispettawni għal xiex jien, dika li għal kollox, dika li għal vera toġobni. Nixtieq li jkolli ħafna iktar flus, ovvjament. Ġifieri jekk kien qed nagħmel l-offiċċju fejn kont naħdem jiena, okej, kien ikolli ħafna iktar flus, nafa, naf li jkolli kien ikolli iktar flus. Għalija mal-flus mhumiex kollox, jekk inti ħajtek hija mkisra, ġust taħdem l-offiċċju, mur id-dar. M'għandekx enerġija ta' xejn, ma trid tagħmel xejn, toqgħod id-dar, tiekol u lest. Għalija dik mhix ħajja li xogħol ġoffiċċju għalija mhux ħajja. Għalija dal-sport huwa xi ħaġa li jien tajjeb fiha, jien tajjeb fih u nista' nkun laqgħa wieħed jiena. Itik sodisfazzjon. Sodisfazzjon li jiena mhux ħadd promotion għax xi ħadd nafi xi ħadd jew jiena purċinel nilaqgħi xi ħadd u jtellani ju għax nagħmlu favur. Le, dal-sport jekk inti tajjeb inti, jekk m'intix tajjeb, jew anke jekk inti tajjeb, hemm xi ħadd ieħor li huwa tajjeb u joħod ilek. Inti turi li inti laqwa wieħed minnhom inti miegħek innifsek m'hemmx cheating jew ngħid kun barazz inti. Eż din hija l-ħajja if you deserve it you will, if you don't,
That's it. Jina leja tal-sport għalija kollox. Tani kollox. Anka bħal konfidenza għalija tani kollox għalija fajdi. Nħossni l-għon li għawnek. To be honest, jina vera jina introvert bħala persona, so nħu għost li nkun wahdi. Anka fi training, eżempju, li nasal kmini. Nistenna wahdi fi d-lam għalija jaxħaċa just I don't mind at all in what wahdi jemme kistenna, but not iġi sabin imda nitkellem maħu. Emme ġifi għan u għost li kun wahdi namel kollo xiena, ħat ma jindaħalli. Dak it-ti personi jemme ta' iġi xaħat fajdi u jgħidi xandi namel, nejdu uj, barra, minn mandek xans ta' għadi xandi namel jien. Jiena jien, konti li nistenna minn ta' xil-sena li namel jiena wahdi, l-ġenituri, l-ċej. Kollo xien irrit nid-deċidi, xien naf xinu aħjar għalija. Nisituni opinjoni u jiena nassessja l-opinjoni. Ma ta' kollox. So, eħed. Ja xaġa anka l-met jismana anka, kem mandek xtaq ta' qalbek. Ja xaġa li if you dream, għandek kolma li tixtieq tilħaq ximkien, met ju approva ta' dan, ġifiri, jekk inti tixtieq li tifoka fuq xi ħaġa li taħseb li hija xi ħaġa li ħatibdillek ħajtek u li ħataħdem ibes għalija xejn ma jiġi mix-xej, hemmhekk hemm tieħu sodisfazzjon u kif qed inti toqgħod tirranġa biex jirranġalek għall-promotion, hemmhekk iktar minn ti ħataħdem, iktar ħatigwadanja inti fl-aħħar mill-aħħar u dik hija xi ħaġa vera sabiħa. Matt, u kif hemm mitwila l-karriera ta' persuna fl-MMA? Mux kuħat li stess ġej, jes, taċ nishtiq li, ok, sa' 40 sena sal-estat sal-40 blazat, jow 39, jow 39, jow 40, jina li għan nishtiq li nibqaw kun nibqa niprova the best of my ability, ġifiri, semmek, so, jek ġism, jek jissek nkun għad nitajab sa' 40, nejt, all right, 40 u daqsek u għajmi nejda jisma, daqsek jena spiċa kollox, ġibqa nkun għad nkun għad nixi. Ikku għaffar għal nejt leħi, 40, daqseħ, just, that's me u daqseħ. Sekk iġri xaħġa l-ħares għad. U ma jidu l-ek 35-37, ibda prepara. Ma, sa 40 nixtiqin, to be honest. U li kikun jgħid lek kif tlested il-karriera jew hekk taħseb terġa' tinżel Malta, taħseb li omrok ħatiqpa l-Ingilterra jew tixtieq tmur x'imkien ieħor. Eżempju, ma nafx jekk forsi x'għaddiet lek minn ġo moħħok, tmur UFC, tmur Bellator, forsi ma nafx x'inhu l-pjan tiegħek issa llum il-ġurnata. U wara li tlesti minn din il-karriera. Eżza, għawessaċ il-pjan dejjem kien l-istess, għamil għal-UFC għal-iktar wahda tajba, u mbagħad ovvjament għandek il-1FC li jiena toġobni ħafna. Issa xi nixtieq il-karriera tiegħi tkun hemmhekk għal minn mur fil-UFC u ok, pass pass. Il-bieraħ irċevejt news li suppost kelli niġġieled hemm min nies jafu għax diġà kontattilhom li ħan iġġieled fit 20 November. Ma sfortunatament maċċettaw x'inness li ġilduli, so mhusten ġiet hemmhekk, imma ħan iġġieled suppost ngħidher ġnejduha suppost. F'Diċembru 19. Nice, well done. U 90% ħatkun għal title tal-Ingilterra għal wet nittikli tal-organization. Jekk nirbaħ dak imur għal Cage Warriors, literalment. So minn hemmhekk nibdew il-patt tal-UFC hemmhekk. So ġifieri it's the beginning of the beginning. Kif issir is-selection Matt tal-UFC? Per eżempju. UFC as such diki tmur ġo Cage Warriors, tirbaħ it-title tad-division tiegħek u minn hemmhekk. U kemm ikollok il-ġlidiet imma hemm biex tmur għal dan it-title? Irid ikollok pereżempju ċertu rekord jew xi ħaġa. Mhux ħadd l-istess at the end of the day kellu jagħmel 5-6 biex daħal hemm. Jekk tiġi imma minn organization oħra inti, eżempju jekk nirbaħ dak title li ma nirbaħ bħala as such jien kull ġlieda li kelli jiena ħadd ma kien rebaħ jew ġi biċin irbaħ lejna kull bgħod l-unika darba li tlef. Konti għad sejjer mhux ħażin, ma ġifri kull meta rbaħt jiena qatt ma tlift round jew konti għad inni problem jew hekk xejn.
So, iktar ma tkun dominanti fil-dik tijak, jek kult kej warriors ju jaraw li għal ġlida tijak dominanti oħra u kol, jiejdu, all right, da, anka rekordi, eżempju, 7-1, eżempju, eħe, ma l-ewel, tiħtajt il-xot, għan raw sejxi, jista jkun ek, jista jkun li kolli erba ġlidiet u bat nħu tajt il-xot, eżempju. U kif ti prepara ġlida pal dik, Matt? Jekk qed ngħidu din, ġlida jaf tibdillek il-karriera ta' ħajtek, jiġifieri. Kif isir preparamenti apparti training u hekk? Anke moħħok mentalment, kif tibda tipprepara għal daw l-events? Training as such in DM nagħmel training. Anka daw l-Ingliżi xi drabi jgħidu li xi inti ma doffi kemm ma tipu ma taqafx inti ma taqafx sekonda. L-hom għajdhomma so used li kan kemm drajt jien li trejna ma nafx kemm da erba darbit kuljum, eżempju, jew meta nħossni jien nagħmel tlieta. Li su deġa għalu li inti kważi kważi qed titrejna għal title fight isek in a way, l-urgaġrat inbidel, sorry. Li round, eżempju, minn flok 3-5 minute rounds għad jiġi fight. So, il-training jiġi tikka żgħira intensive moru bħala sparring round. Jien dejjem ngħidu nilhom isma nista' nagħmel 5 rounds jiena straight. Anke jekk ma jindix title fight jien rid nagħmilhom għax nogħu gost nagħmilhom it's just me. Just dak it-tip, okay, kunna intensive bħala mentalità. Ma għadni sallum il-ġurnata jimman s-sax tipi għumma tajdu li għandek zom mental training. Jidu l-eżempju mental training huwa tipo bżon już. Jina l-għom mux daqsek at the end of the day, narom mux vera. L-għom met inti tamel dak it-tip ta' training wa. Dak it-tip ta' training, ta' puxa li l-ek n-nifsek. Kisser li l-ek n-nifsek, ta' reġilura li għadik mandek bżon lebda għajnuna tal-di. Għax l-kaxa għajamlu l-ek, għajsaqsu kaffarijiet. L-inti deġa tafom, tgħidhom lilek innifsek, forsi l-mentalità tinbidel, imma jien il-mentalità tiegħi toġobni li dejjem ngħid dak aħjar minni, anke jekk ma jkunx aħjar minni, ngħid ħa ngħid li dak huwa aħjar minni. Alli meta mhur hemm, jekk ikun saħħtu kif qed naħseb jiena, ma nħux qata, jekk ikun inqas minni, fair enough. L-unika darba li għad li dan huwa xejn. Okej, vera. Imma underestimated him huwa darba meta tlift jiena. Dak kien żball li ma rġgħux għamiltu jiena. Li ma nerġgħux nagħmlu jiena. Kienet learning curve għalik. Learning curve li hija kera, ma nstaqx, ma staqx nitgħallem hekk. U kif tħossok Matt meta ħanejdu bħalissa forsi għalkemm jgħad f'livell vera tajjeb, però forsi għadek mhux fil-UFC ħanejtek. Kif Meta naraw, ħafna mid-drabi naraw anka fighters li huma akbar ħafna u jgħaddu minn telfa, hija xi ħaġa ta' terrura li hom kważi ġieli jiefqu ħarira biex jerġgħu jsibu moħħhom fostu jibdew jerġgħu jitrenjaw ukoll. Kif xi tħoss meta titlef ġlieda? Mela, meta l-unika darba li tlef jiena, literalment kien konti għad mela 3 fight winning streak ma undefeated u hekk u nitlef l-ewwel darba. Mela, dak il-ħin la tkellimni, ma tistax tkellimni, nibki ma nafx kemm jiġifieri ġastax. Mhux għax waġġajt at the end of the day, mhux il-waġġ xejn. Imma tant kemm kont depressed għax tgħid mela dak it-training kollu kissirt lili n-nifsi, id-dieta l-weight cut, il-terrur li kissirt lilek in-nifsek. U ġara hekk. Għax marna xilekx ti switchja, għax marna xilekx tkun il-100% jak il-nifsek. Jekk jekk tkun 100% u l-fight ġiet close u tlift, dak ma tieħor. Imma li tkun trenjajta mitlaqwa training camp tiegħek, tmur hemm, ikollok food poisoning, le, ikollok staff infection l-ewwel tliet ġimgħat qabel ma tiġġielek, ikollok food poisoning eżatt wara l-wejens, tmur hemm, tagħmel lilek l-aħjar tiegħek. Il-ommo kedem mektara u l-Maltina immimmantin ġewura u titlef l-ewel darba għalli jemmek kis dik il-ġurnata dak il-lejl, mux ġurnata dak il-lejl kis sirt
at voħi l-ewel ħaġa li għatta te. Iġri nerġa mulġol ġimma l-ewel u iġri nerġa nġilet ħalli inneħed il-memoria. Just irrit nimur nitrenja u nerġa nġilet as fast as possible ħalli inneħed il-memoria. U nafxa minn ħazin. Dik, il-ġilet t-sitt jena, il-ħatt ovvjament mort nitrenja l-tfal, il-waqt li qed nitrenja t-tfal, qed isni għame jgħab konflikt xandi nejdu għek. It-nejn nerġa nibda nitrenja, għala strength and conditioning, u literalment mort hemm update netfa kollox li flaħ. U fl-istess ħin qed ngħid ara jien ukoll imma m'għamilx dilin kieku kont 100% kont nagħmel ċertu affarijiet. Dak it-ti, għad ma ddit li minn moħħi li nieqaf imma anzi iktar għar. Ikollok disbelief però met tipo imma tgħid jekk jerġa' l-ares qed nitlef jew ikun hemm daw iċ-ċertu dubi, jiġuk daw iċ-ċertu dubi hekk tgħid issejna jekk l-ares qed nitlef irid nerġa' ngħaddi minn din l-esperjenza. Ikun hemm hekk momenti għax ġili naraw l-affarijiet żbieħ, però meta nsemmu l-affarijiet li għaddi minnhom fighter fl-aħħar mill-aħħar. Huma affarijiet li ma tantx nisimgħuhom anzi, u naħseb tajb li qajmu daqs awareness fuq ukoll. Eżatt, I mean, li as such, dilin nista' ngħid jiena, kull sport messaġġ aħna qed ngħidu fighter mhux okay. Football lema, football team sport, kull ħaġa li huwa team sport m'għandux x'jaqsam għalija. Team sport huwa xi ħaġa li tant kemm hu livell baxx team sport, mhux livell baxx, m'għandux x'jaqsam team sport għalija. Meta inti solo, ma tistax tgħid it-torta dak tax ma għandix dak. Le, inti kollox fuqek. Jekk inti tlif, int responsabbli minnek innifsek. Jiena li għalejdu li għax it-team ma għenix. Tipo ngħidlu at the end of the day, inti hemmhekk. Inti qed tiġġieled jew x'int tagħmel l-isport waħdek inti hemm, inti tagħmel id-deċiżjoni. Dawn mhumiex ħajżommulek idejk jgħidulek għamel hekk taħi qalbi. Le, inti hemm. L-unika ħaġa li tkissir minna jiena l-iktar ħaġa li tkissir jien li hija vera li jien vera nara naqas stramba għalija. Hija li qatt jien ħadd ma rani nitlef u kulħadd jisu jgħidlek proset Matthew tgħallimt wara dik il-ġlieda li eħe kulħadd jgħidlek proset kulħadd jieħu gostu jrid imu ħabib tiegħek meta tirbaħ, meta titlef tkun taf minnu proprji ħabib tiegħek biex ikun jibqgħu miegħek. Min eżempju jgħid da spiċċa jew kelli raġun jien ngħidlu. Dak għalija tinduna li dan kien ġast jagħtem għax inti qed tirbaħ qed issir famuż man-nies. Wara l-aħħar rebħa li rbaħt jiena ddunajt qatt dal-feeling da jiena dal-met jew eżempju u kontatt minn għalija f'xi post. Jew nsejt ngħid hemm jiġifieri anke ngħidha issallu, kelli f'moħħi li jiena wara li niġi l-ħaġa li rbaħt kelli f'moħħi li malli nirbaħ litteralment. Jekk ituni il-microphone literalment, nejt, tipo whoever it may concern, fuck you literalment. Għax li għajdu lek, inti qatt ma konċi gran kerk, għax darba tlif u kienu jafu li ma konċi l-istess persuna. Tipo mhux il-fajt li lan it-trejn jalaqas li jafu ma ġara xi ħaġa jiena qabel il-fajt, waqt il-fajt ukoll. Għalija stramba ma tistax tgħid għax darba tlib darba u tara l-fighter ġralu xi ħaġa qabel ma tgħid ta' possibbli l-istess Matthew x'ġara. Għax mhux qed jagħmel hekk. Ma tistax. Isom xi kultant aħna anke inħarsu lejn ħansemmiha ħafna min-nies jafu minnu bħal Conor McGregor eżempju. Għax forsi ħafna min-nies jassoċjaw il-xismu magħhom. Għawna min-nies jafuh jirbaħ ħanejtek, pero ovvjament trid tara id-downside jew ukoll. Allura ħafna min-nies bdew iwarbuh once li beda jitlef ukoll, jiġifieri u anke forsi alright jgħid xi paroli li x'ismu. Però l-istess paroli għamlu
Senjorun, l-istess telfa fil-ġlie da, għamlet u famosu kollax, dan issa apparti mela ġlieda rebaħu. Ġlieda tilef u jaf ikun hemm it-tlet fajt ukoll. Jiġifieri dawn huma affarijiet li għandna nitgħalmu. Vera fil-ħajja di dejjem bitlajja u inżul u impossibbli biex terbaħ dejjem, jiġifieri dik huwa fatt. Di jaffet letteralment b'daqqa waħda. Tista taqa jew jinnokjak jew whatever. Jiġifieri hija xi ħaġa li ma jfissirx. Li għax inti għandek persona u dan tilef, ġlieda, tnejn, forsi anka tlieta, jekk inti għandek good vibes minn dan il-bniedem, specialment fejn jidħol dan it-tip ta' sports, li huwa solo, li għandek bżonn li jisma, dawn iktar iridu support, isma, it-telf li tilef jaf kellu bżonn jgħaddi minnhom biex adapitada, pal kif qed inti, adapitada, tranġajt, irranġajt fej forsi kont qed żbaljajt, tieħu iktar precautions fuq ċertu affarijiet, ġifieri dik naħseb li importanti ħafna li ngħiduha. Matt, xtaqt nistaqsik, għax kienet ilha ġo moħħi. Pal-ingwanti, palissa kien hemm ħafna issue fuq l-ingwanti għax ġieli pal-kif qed inti ġejt migruf, per eżempju, fuq imnieħrek. Hemm kwistjoni tal-ingwanti, għaliex ġieli jkun hemm min jolqot fajnej il-fighters l-oħrajn, eċetra. X'inhu ħsieb tiegħek fuq l-ingwanti? Atma ditlim, to be honest, jena atma ditlim imboħili, just they need to change gloves. Differenza l-rajt jena bejn l-unika gwanti, li huma l-istess, ma just jandom bħala style. Tal-UFC, eżempju, huma letteralment, il-bicċa ta' unek huwa letteralment dritti, mumiex fej għandek il-nakel, inti huma għandek daw ta' swaba jaslu ta' unek, kisal l-ewwel arma, ta' swaba. Tal-UFC letteralment, ippuntati, so inti kull ma dek tagħmel subajk, kull ma daw hawnhekk jibqa' l-istess, inti kull ma tagħmel tawweġ swaba hekk inti l-iktar, meta tafoshom. Alright, tista' ovvjament. Jemm inti normalment tkun hekk ta' Bellator meta rajt il-gloves tagħhom, il-biċċa ta' hawnhekk hija letteralment curved there. So letteralment meta provajt naħfaċ subajja hekk dritti. Jekk jagħtek, ma tistax, għax vera tiddejjaq tagħmilha, so awtomatikament kulħadd hekk. Jiġi literalment tiddejj jiżlu hekk. Tabella toru ġbuni bħala gloves to be honest, mhux se nikdeb. Imma le at the end of the day jien nara l-fighters kif jien. Eżempju John Jones għalija mhux imbilli joqgħod jgħidu għax gloves u mhux gloves u ngħid. John Jones jagħmel ta' posta huwa. Huwa ta' posta jagħmel għal is-swaba jħallihom letteralment dritti. Min jiġi biċin. Tipo meta jara dawk is-swab, literalment min ixħad tiġi biċin tiegħu u jdih literalment dritt tal-fuq. Huwa ta' s-subajk hekk. Awtomatikament inti tgħid jekk nersa l qudiem u għall-aħħar isqat jorqodni fajnejja, niddejja, tiddejja. Jużaha bħala intimidazzjoni jista' jkun. U jużaha ta' posta ħalli jekk inti tersaq biġin tiegħu. Literalment, għajfok ġejja inti u ma tersaqx lejh inti, issek ovvjament inti titħol ġewwa. Alright. Jekk inti twal minnu m'għandekx għalfejn tagħti każ biex taqbad il-ġeb ma li tmissu, ma li toħroġ idejk ħad tmissu. Ara l-oħrajn qabel kollha kienu iqsar minnu, so allura hemm ma tagħmel lek laqas ma jistgħix jiġi biċin. Immu ġast għalija John Jones huwa literalment dirty fighter għall-ostra, ġifieri m'hemmx. Alright, tajjeb ħafna ma. U Matt, inti jogħġbu, skużani waqqaftek kompli, għax waqqaftek. Bħala persuna. Bħala persuna għalija John Jones, ara x'għamel ġimgħa ta' ilu jew kemm. Fil-Hall of Fame, dik il-ġurnata stess. Iġi arrestat. Jassu għalli l-mara tiju u d-dimit fal tiju. Blima b'nidem għalli u t-teċ kema me l-affarijiet me għalleċ hit and run. Mara pregnant għalleċ kienem kisret id-dijem minn fuq marjara ċiġrala fara plem għalleċ. Bo, it-taħwit li għamel jien ma nistax nifhem
kif persuna tagħmel dawn l-affarijiet kollha żiena, xorti tibqa' tuħu s-support tagħha għax u tara li huma fake pers fighters li letteralment bħala out of mhux kif qed jiġġieldu għalija, bħala personalità barra. Li huma persuna letteralment. Laqas persuna mhix persuna tajba, letteralment ħara. Ma jistax nifhem kif tista' tuħu support jew joġbok persuna hekk. Jista' jkun met għax dawn l-affarijiet pereżempju għaniħdu l-UFC għax u hemmhekk jiġġieled. Jista' jkun li forsi iżommuhom jew jaqgħu jibbekkjawhom għalfatt li xi kultant bad reviews qajmu ċertu iktar hype. Depends. Eżempju kon hemm McGregor għalija bħala eżempju bħala fil-press conference jagħti show. John Jones qatt ma ta' show fil-press conference just out of his life li n-nies suppost ma jafux. Dik eżempju hija vera kera fuq il-US bħalissa diġà qalu eżempju wara li ġrad dik ta' John Jones. Luis Peña eżempju ġi maqtuf mill-UFC għax ġi arrestat għax ta' xaba lill-arruża tiegħu, ġi arrestat għax qalu isma' hi. Kondotta barra mill-UFC jekk qed nibqgħu sejrin hekk din mhijiex tajba. Jekk inti mort il-ħabs għax għamilt assault battery eżempju lil xi ħadd, din mhijiex tajba eżempju diġà qatt ma. Li meta qalu meta kien hemm intervist wieħed famuż da hemmhekk. Nsejk jismu, għal ġifiri dal il-John Jones ħat affett waħħaxa għaw literament għal ara kemm ilu jagħmel da. Dana White ħares u literament għal jista' jkun. Ġifieri biex għad ditilhom minn moħħhom. Ara John Jones kemm hu famuż u hekk u ara x'għamel da sull-aqwa best pound for pound fighter. Imma ara ġifieri di anke tagħmel dawn l-affarijiet ti m'intix excuse. Kon hemm McGregor differenti għalija. Konna McGregor jinqat ma rispettajtu la fil-bidu u iktar ma għadda żmien qatt ma rispettajtu jien iktar rajtu kemm meta beda jiġi ma' Khabib u beda jiġi fl-affarijiet personali ta' ħajtu li m'għandux x'jaqsmu anke sallu. Mela Khabib retired u għadek tgħid fuq u sallu għax huwa Musulman u għax hekk u fuq il-pajjiż jew fuq missieru fuq hekk għax jiġi ddaħħal xi ħaġa personali li m'għandux taqsam mal-fighter. Li m'għandix taqsam mal-persuna stess u ti tagħmilha ta' madwar qed tissemm il-familja tiegħu hekk. Jien għalija ma narax, jien għalija nara ġas inti qed titkarrab għall-attenzjoni. Kon hemm hekk għalija dak kulmu jitkarrab għall-attenzjoni, ġifieri. U jfimni, u din l-attenzjoni tixbet lajn ukoll, xejn nkunu onesti, din l-attenzjoni vera tixbet lajn għax u għalhekk speċi semmejna, jiena naqbel miegħek ta' jiġifieri li m'għandux ikun, però estra sfortunatament jisu dejjem irid ikun hemm dik ix-xaġa li attention seeking u fil-verità, ġifieri anka jekk naraw boxing Tyson Fury kollha jkun hemm dik ix-xi ħaġa li isma tajjem ċertu biex in-nies anka pay-per-view daw biex itellgħu, ġifieri huwa kollha trick of the trade, però xi kultant eħej imorru daqsxejn fl-estrem u taħseb illi forsi il-fama daħlitilhom wisġu rashom ċertu fighters u nesew il-ħolma forsi laħqu lejm, forsi ħadu belt u daqshekk issa lihom that's it. Taħseb right, ħanin as such eżempju. Tyson Fury, Tyson Fury mnella semmejtu għed tubi għax, Tyson Fury l-ewel darba li ħal belt minn Klitschko, eżempju, għad nimt ta' karaċara jena, qabel kien differenti, qabel kien jgħid literalment, ħan iġġiela tal-flus jena jgħed għaw biex nirba l-Klitschko, wara Klitschko ma' nafsa namel jena bħajti, u għek ġara literalment, abuse of cocaine, beda jibati minn mental health u għek għax ma' kien xjaf, imma minn hemmhekk imbagħad għax kull boxer jibdew jgħidu inti qatt minn se tkun lura u hekk Deontay Wilder eżempju u qala f'intervista niftakara xada Deontay Wilder għal Tyson Fury jerġa' jiġi lura u xe m'għandux ċans. Tyson Fury litteralment għal jien ġej lura ħanirbaħ lilu.
u minni xħan għamil iktar għal-flus, u literalment issa taraħ, anka ħana jilek għala Tyson Fury jinjo ġobni, għandu trash U offra u koll li il-flus li għamil mil-ġlieda, ħajti għal-karita kolla. U koll. Kontenejda, di tal-karita la 9 miljon jow kem, jow maħx kem, taw il-homeless, u għala. U vero, bħala persuna, u vero, għaxanka għal-eżempju, jek minn marajiex, Deontay Wilder il-bira kellu l-birthday. Tyson Fury ġis għallu sma taf, happy birthday, God bless you, għek, ġis għallu sma nisper l-inti sej, u l-familja tiegħu ukoll u diġifieri. Mhuwiex tara anke wara l-ġlieda, jiena li għandna duna fighter x'inhu wara l-ġlieda. Jekk inti wara l-ġlieda tmur quddiem l-opponent u tgħidu thank you, anke jekk li turbaħ, thank you, nice fight u tipprova tgħinu. Għalija turi xġifiri. U literalment, Tyson Fury kull fighter li ġiret miju dejjem mar u jgħidu torajt, God bless you sma, ekk, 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 u ekk. Ġifiri jgħe, konna mek ekk, ekk, maqlu. Għalli t-lef ma Dustin Poirier t-tini naw laħar darba. Għat jgħidu, I will kill you, du, your wife is the enemy. Tipo, allegement, t-lift. Għajar t-qotem, għax t-lift issa. Iktar ma tparla fil-vojt, iktar turi xikrakja, assolutament. Mandek xa fej turi, mandek xa tome liktar parejt un barazz, jek klif, just tejdlu, thank you, murħabba trasek maħaj ġo locker room, jo għamel li tri, ema mux tajjar u tejdlu liħammur mal-maratijak, u d-dim kullħat. U meta ġilet l-ewel ġlieda, għax semmejna l-Dustin. Kim vera ek, kif ħambil fala bniedem, kim vera so, pero mbagħad in-nies bdew jgħidu lu speċi jisek iktar ma tkun aggressiv, iktar kważi kważi ma tkun aħdar, iktar ma tfittex dik iktar ħadd mur tajjeb ħanejt hekk, biex fil-verità ma kienx u mbagħad xorta, ġifieri. Issa ċeħel, it-tien ġlieda ta' Dustin Poirier meta ġew bedi juri ħafna rispett, jien għattek, għad possibbli kabib. Bidlu daqsek, għaxek, tu bjone seksimjar, għattistja kabib bidlu, sawa għalli kabib ħaj bidlu, għax kisru litteralmentu, litteralment, tanka wara ġlieri sul pastiz baqa mal-art, u litteralment, tipo għallu marriċ, all right, ovvja, minn domin, ġejt id-dominat, ovvja, ma għatli bidelek, u bat minn emmek jimma kon emmek, għera tek, għattistja all right, għat. I can accept that, tipo, okay, I'm becoming more of a fan of him now, għax respect u għet jġilet, all right. Wara li għalda l-paroli fil-vojt kollu, wara li t-lef ma ta' stimpoja l-ewel darba, u ġab tal-iskużi kollu għek, għat u għija, għat naħseb ħajħajpi għal-fajt, fair enough, għat għarraj, maġara xej. Imma mux li t-ġi tgħid li wara li t-lef, għet tgħidlu, għoddim kullħat, għet jamillu għek, għax għan ispara għalek għalek ġon kella, ħamur lek ma l-marati għak jo għed l-marati għak. Għattu għej għamen, da mux promotion, ma għara ġlieda, għara li t-lif tek, għara li t-lif dartej miju, inti rekordi għak jgħad 1-2 miju, kisrek dartej. Memx trilogi, memx kwatrilogi iktar, il-fort fight ma t-istix, la t-lif nejn, ta' sef. U t-liftom, knockout, t-tnejn li u, nemmi għora, t-laħar wahda maġorta, ma t-tlef, kont t-tkisse. Ma dekx għafej t-tejn li l-marati u, għal-marati u, ma għadlek xej li l-ek, ma dekx għafej t-tejn la xej. Kun respectful li għedlu, eżat, you got me daqse. Emma, jien dika t-lif t-rispet kollu, ta' xaba li l-xieħ, li dika li għaman istax t-fem, għax jismurtati li l-wihed, anzjan, vera kera. Li ma millek xej. Tal-coach, tal-DJ italjan. Esta, DJ italjan. Le. Apparti, nejlek mux taħ, dak kien fil-sakra jew ma nafx kien, dak fil-sakra kien zgur. U taċa, dak it-tip, ċifiri. Xi kultanti jisom dej lose control u kollu. Il-fama, li jam, il-fama. Le, mux jessaċ il-fama. Ħanejlek jessaċ kien, kabib għal xi ħaġa li bqajt niftakara. U għattisti għandu raġuna, xin kon naħseba motiħor. Aħna ma nejdux li l-flus jamuk u jibidluk,
Kabib alla motiħor għallu mle mux vera, għallu dik vera kera, għallu dik mux vera, għallu l-flus juru inti xinti, għallu għaxemmi għal-flus. U xorta baqajen il-kulħattu baqa l-istess persona, għallu ma emmin għabe ma jkollu l-flus, jisu tejda possibli hemm xi ħaġa li mhux qed tidwoq. Tipo u rajt imma hemm xi sinjali ġo fih li juru li jekk u jkollu naqas ajra poter jibbidel. Konna McGregor ma liħa il-Floyd Mayweather fight litteralment imbidel u l-flus uru x'inhu huwa. Jina lija Conor McGregor dejjem kien l-istess persuna, għax ma kellux il-flus li se tagħmel li jritu. Meta inti persuna tiegħek li trid tagħmel li triti, turi x'inhu hija, għalija Conor McGregor ura hu x'inhu. Vera persuna li bla valuri xejn, ma m'għandux xejn la valur xejn. Just għalija. Ana nasib nasal biex naqbel għalkemm ħankun onest. Kien joġobni para striking u hekk jiġifieri u vera hekk ġieli anke mit-trash talk kien joġobni ma meta ma kienx daqshekk personali. Naħseb kien qed toġobni bħala, però kif qed tgħid inti l-bniedem imbagħad jisu inbidel kompletament u kważi kważi għala daqqa ta' ħarta wkoll minn ħafna mill-fans tiegħu wkoll jiġifieri dik irid ngħidha. Met u għax jien kurjuż. Jira peress li għedna unser. Niħu għost nara l-fighters, niħu għost nara l-ġliet, ġifiri, kod nitrejn għajena u koll, ġifiri naf minn xie xtaddu. U xtaqt insaqsik, meta, per eżempju, naraw pal Bruce Buffer, dik l-adrenalin, il-crowd, t-ġennen. Xie tħoss meta jkollok announcer forsi li jajatlek ismek qabel tibda l-partita. U l-crowd, u koll, il-crowd, kem tajnek pala individu? Mela, meta jgħidu li jizmi, da kieħin ikolli ma nafx kemm l-adrenalina tila nervi system tkun isniħammu, da kieħin. Naħseb dak il-momenti, dak il-literalment minuti u xifti sekondi, dak il-ġurnata ngħid, dik il-ħin ngħid jien ara jien x'in nagħmel hawn, dak il-sekondi. Once minn ħol hemm ngħid il-listjament. Ejja iġri jgħid li referi ħammorru ħan nagħtu jew naqla l-ewwel waħda u noħroġ. Meta tgħid l-ismi litteralment kull ġlieda li kien hemm li bdew jgħidu l-ismi l-aħħar isplej l-opponent tiegħi. Le, sorry, it-tieni waħda ħares tiegħi. Il-bqija għax ma kelli xejn problema magħhom, tant kemm kont nervuż li qed nisma' lilu jgħajjatli hawn jgħajjatli ismi ġifier qed jannunzjat man-nies mal-crowd. Xejn. Moħħi ġas kemm qed jgħid kieku moħħi se jitkellem jgħidlu isma' hi, aqta dal-para li kollu. Ejja ħammorru. Ejja ħajt li referi jiġifier nofs ħammorru. Marriċ iktar paroli ġest ejja ħamorru għax iktar intiet kissir li qalbi tipo ejja hi, id-dawlu ix, qed inħossni qed immut bħalissa ġest ħallini noħroġ. Il-crowd. Mela jien meta kont iġġieli dar tej Malta, l-ewwel darba kienet Malta kontra l-Taljan, ġifieri Maltin kienu kollha favorija, so normali. Ħassejt hekk dik l-ewwel darba l-ewwel pro fight tiegħek, ħassejt dik il-crowd li tipo I'm in trouble, I'm in dik, qed iduni support meta eżempju fejljajt l-ewwel double leg tiegħi. Kulħadd beta jgħajat iktar u għattorrajt, no problem, ma dawn huma warajja. It-tieni fajt kienet Malti kontra Malti, so imma ovvjament jinkelli ħafna iktar support. It-tielet waħda kont jaġġu Liverpool. Ħadd gost ħafna mill-Liverpool nies ta' Liverpool propja. Kulħadd kien ovvjament kontri għax ħadd ma kien jaf min iż-żib jaħbad. Ma kellix Maltin jien għax xejn. Li fil-corner man tiegħi, ħabib tiegħi biss. Meta ħriġt jien u meta kont qed imur tajjeb jien li kienet il-fight sħiħa, ma kien kull ma minn forsi 5 seconds, huwa forsi laqatni forsi 5 sekondi daqshekk. Jagħtu support lil fighter tagħhom.
E ma jien eżempju ma jajronix, letteralment, silenzju kienem, u għalli għadik apprezzajta li ma jajronix. Għalli għalli għak ikunem xie crowd li għajjarnina, ma I don't mind li noħroġ. Ekko, kwisa kważi kważi t-istenna li jkunem. I don't mind. Specialment crowd ingliża u ma naqra. Yes, such, dik li kon naħseb jien ma meta mort Liverpool, anka wara li spiċċajna ġli dorbaħt jiena. Nisminti u stess ta' Liverpool ġew jiġu jgħidu li proset u jiena li għadik għajt niċċassa lihom. Malta qatt ma sess, I mean Malta, no way li barrani kisser il-Malti u il-Maltin jgħidu lu proset, no way, no way, anzi, biex ma jbujawx, hija ċaġa unexpected, I mean di. Jekk ma jbujawx il-Maltin jekk inti barrani unexpected li għalija vera disrespectful. Ma dak xa fejn tibbuja lebda barrani, ġarsta xed iġe, ok, jekk għajjar il-crowd fair enough, I understand. Imma biex tibbuja xi ħadd għax jiġilek, eh, għalija qed turi kemm inti imbeċilli. Il-tapporti għal-fighter tiegħek imma lieħor qed tik show. So bil-ħila tim, hija temm inti tara li l-sieħbek jew whoever jiġġieled. Is-support għal sieħbek m'għandek xi fejn tiddemotja lill-ieħor. Dik ta. X'inhi relazzjoni Matt bejnek u bejn fighter soħra? Ikun hemm dik il- Ejja ħan niffinixja ħidda. Ejja kif tkun ir-reazzjoni? Pereżempju għafna min-nies dej touch gloves biex juru l-isma, ma kenniex. Xi tkun mela inti qed tipprepara pereżempju ilek tliet xhur biex tiġġieldlu dal-bniedem, tixtieq li tirbaħlu, eċetera, eċetera, bħalissa dan kull ma tiffokusja inti fuqu dal-bniedem. X'inhi il kif taqbad tgħid il relazzjoni forsi? Relazzjoni bejn fighter u fighter. Xi tkun hekk? Es kull meta ġilet ma' xi ħadd anke fil-wejns jiena qatt ma kelli problema dejjem noħdilhom bidejhom jiena u ħaġa naqa' beċilli ma nistax nifhem għal xi x'ngħidha insu jew għax forsi jiena bniedem hekk. Dejjem ngħidhom qabel iġlieda wkoll good luck eżempju, anke meta niġu face to face vera viċin tax-xin. Ngħidulna touch gloves go back to your corner, eżempju, touch gloves u ngħidlu good luck, man. Alright, issu jekk ngħid kontra lili n-nifsi ma. Jekk m'għandi xejn kontra dal-bniedem. Għalija qatt ma noħod din hija ġlieda, u qatt ma ngħid sejjer hemm biex noqtlok jiena. Sejjer hemm biex inkissrek eħeb, no way li ħad irbaħ li għaj minn jien ngħid no way li ħad irbaħ li imma bl-istess raġunament jiena jekk ninnokjak jew jekk niksirlek xi għadma jew whatever inweġġak lilek, mhux għax irrid inweġġak għax I'm just doing a sort of a, I'm doing a technique li hija di ma mhux bad intentions jiena. All right, meta qed nagħmel ground and pound literalment qed style tiegħi huwa hekk. Inġel il kulħadd jikkwitja. Mhux iċċeli just they quit. Jgħidu li ishom ġo moħħhom jgħidu il-lissja menda, madonna, għandih 15 minuta mijuda. Dak, jenniħu gost, u anka l-coaches, nejdom, nil-għom jenniħu gost immur the distance, literalment immur sal-axħar. I don't mind li judges inti għom il-xol jihdu l-paga jgħamlu xolom li jidġġaw, ma ġust jgħar rrit niddomina l-kulħat. Mux sejjerem biex nati xow, jien sejjerem biex niddomina l-kulħat. Għal-jekk eżempju darba jiġi għamlu li rematch. Eżempju, jekk xi ħadd jgħidhom isma' titta' me rematch il-Matthew, le, no way, mhux se aċċetta nsiha. Dik hija xi ħaġa li nieħu gost għax ngħid eh, għamil xogħli dan nies mhux apparti li rispettaw jien x'naf nagħmel. Jarawni li ngħid m'għandix ċans ma'da Matthew jiena, m'għandix ċans. Jien dik nieħu gost meta xi ħadd persun ngħid jien m'għandix ċans miegħek ngħidu eżatt. Kien hemm xi wieħed Matt li vera ma klikkjajtux hekk, kien hemm xi fight li vera. It-tieni fight hija ma' Malti. Ma Malti. Mhux it-tortiju, mhux it-tortiju. Mhux it-tortiju, ngħidha sal-lum il-ġurnata jiena naħseb, mhux it-tortiju. Tort tal-coach tiegħu
imma ngħidlek li kieku aħna konna nittrenjaw fl-istess gym. Ngħidlek li jiena huwa konna nkunu naħseb l-iktar ħbieb kbar konna nkunu, malli għandi eżempju l-ikbar wieħed ħabib tiegħi Malta huwa Stefan Swain, li hu beda ħafna qablu sirna ħbieb għax competitive aħna u dejjem ngħidu xulxin. U hekk jiġifieri aħna personali mhux training biss tipa personal friend sirna minn hemmhekk. Jien ngħidlek dal-personaġġ li titniwet miegħu kont ili nafu żmien u ġilet ħames darbiet miegħu rbaħtu kollha jiena. Li kieku jiena hu konna nittrenjaw flimkien, jien ngħidlek hu jkun wieħed minn dawk it-tlieta jiena Stefan hu konna nkunu l-iktar ħbieb kbar flimkien ngħidlek aħna għax dedikat hu u mhuwiex għażien imma ġast eħe. Il-coach tiegħu kien jgħidlu la m'intix l-għada mhux magħna l-għadu tagħna, imma għandek ġibs oħrajn qegħdin hemm għalija konna nagħhom ħaġa tajba għax għandi competitive. Irrid nirbaħlek, irrid numiljak, fair enough, imma xorta nħu gost li inti għadhe hemm għax mingħajre jien m'għandi l-ħadma minn niġġielek. Hekk naraħ jien this is a sport. Okej, ġlieda ma it's a sport. Għandek bżonn li xaħad kontri. Ma tistax kulħadd ħabib tiegħek, għax se tagħmel ħadd iġġieled ma' ħabib tiegħek, ma tħoss jien ma ħossniex komdu nagħti daqqa ta' minkemm jew irkoppa ġora swiħed u ninnokja li sieħbi laqas tad-darda li minn moħħina li huwa ġalsiri. Jiena timpressjonani, Matt, jiena timpressjonani, jiena fanatiku jiġifieri li kieku kelli ngħidlek xi ħaġa li vera dan, jiena fanatiku ta' Mike Tyson jiġifieri. U niftakaru kif qed issemmi inti li il-coach tiegħu kien letteralment jieħdu ġo post, jihipnotizzah u jgħidu li speċi fid-dinja u jrid isir iċ-champion, jiġifieri ħajtu kienet li he's gonna be the champion. Jiġifieri da qed ngħidu kien ta' xi 15-il sena kien diġà fih daqsi, kien b'saħħtu. Kien biex jiġġieled kienu jħallsu biex imur jibbulja l-ħadd ieħor, jiġifieri kif jibbulja tfal, it-tfal imorru jgħidu l-missierijiethom, imorru missierijiethom biex ikellmu ħajtihom xeba wkoll, jiġifieri kienet wisq. U illum il-ġurnata hiż vera humble, għadda minn żmien minn perjodu fejn vera kien nafu il-gidma fil-widnejn li waqa' sostanzi jiġifieri. Però there's always that thing that you can change ukoll jiġifieri. U di hija xi ħaġa impressjonanti li bela beda mix-xejn kien fqir, irnexxielu ta' 18-il sena jilħaq fejn hu laħaq. Beda l-karriera tiegħu, in-nies li kienu surrounded miegħu ma kienux forsi the ideal kif mit il-coach tiegħu. Jiġifieri, però issa llum il-ġurnata he's very humble u anke l-mod kif jitkellem fuq il-fights u anke sa riċenti ġielet. Hija xi ħaġa impressjonanti u naħseb għandna ħafna x'nitgħallmu minn fuq daw in-nies bħalma qed nitgħallem ħafna minn fuqek ta' dawn l-esperjenzi, għax dawn l-esperjenzi huma l-affarijiet li jibdluk. U sabiħ li l-opponenti aktur jihdik dik il- għax kif qed inti, li kieku m'għandekx opponent inti, ma mhix se ssir iġlieda, jiġifieri dik hija xi ħaġa importanti ħafna. U għalhekk nissuġġerixxi li kemm ħafna Maltin jissapportjaw ovvjament il-Malti wkoll persuna Maltija. U fl-istess ħin imorru jaraw dawn il-fajt ukoll għax is-sagrifiċċji qegħdin iħallu l-frott tagħhom. Vera forsi huwa aggressiv pala sports għax ngħidu kif inhi, huwa forsi daqsxejn prone għall-injuries, però dawn huma trenjati, nistrenjati għadtal apposta biex jagħmlu dan it-tip ta' xogħol. Li kieku jridu ma jitlux, imma they want it. Daw in-nies jridu li jiġġieldu, ħajjithom trid tkun li jiġġieled. Mela isma, da mhux se nindaħlulu aħna da jrid jiġġieled, mela ejja mmur narah jiġġieled, ejja nissapportja għal xi ħaġa li dan hija l-ħolma tiegħu. U naħseb li kieku jirnexxielna li naqdu dan din xi ħaġa support bejn xulxin, madonna naħseb kun vera xi ħaġa importanti ħafna. U Matt, minn hawn Malta aħna nissapportjaw ħafna għalkemm forsi għalkemm huwa sports relattivament ġdid.
U forsi jaktar natukastejn futbolu hekk u lejn rugby forsi. Però anka minn hawnhekk nixtieq li s-support tagħna apparti li qed intuhulek nixtieq u li jkun ħafna ikbar. U vera vera nammira għax inti bniedem li kont kellek ħolma qed tmur fuq din il-ħolma jiġifieri qed tatwaħħa ħanejtek u nixtiequlek iktar futur sabiħ ovvjament. U Matt, kemm huma sagrifiċċji kbar biex irnexxielek tasal fejn wasalt? Kemm huma il-ħajja, kemm it-tikbissieq biex irnexxielek tasal fejn wasalt illum il-ġurnata? Kemm għaddejt minn affarijiet biex wasalt fejn wasalt illum? Għaddejt minn ħafna. Qabel ma bdejt l-isport jiena kont litteralment niġib bulja ta' parti li kont tokxon jiena u hekk jiġifieri. Naħseb il-bullying jiena ġabni kif jiena alright. Kieku kellimni 15-il sena ilu. Ma kontx nitkellem eżatt kif qed nitkellem jien, kont nitkellem vera li anke 10 snin ilu forsi, 10 snin ilu qed ngħidu wkoll. Vera kont kalm, isni kwiet, nibżgħa minn kollox u dik. Sagrifiċċju kienet li jiena kellem biddel ħajti litteralment għalih li ma ddejjaġ għax taqt nibbidel jiena, jien dik kienet il-ħaġa tiegħi. Għad kemm nixtieq li jiena nġib il-gazz li noħroġ li l-nnefsi u ma nibża minn ħadd anke nkun jgħid barra, ma nibżax li xi ħadd ħares lejja u jgħidli xi ħaġa li tagħmel kont noħroġ barra u kont isni xi ħadd ħares lejja b'mod ħażin, kont isni ngħid mamma mija se jagħmel li da, se nagħmel jien. Issa jekk xi ħadd ħares lejja b'nekra isni ngħid jagħmel li tipo imisni. Ma jaħseb ta' joħroġ ħaj minn taħt jiġifieri ma jgħid. Ovvjament nevita l-inkwiti, lejla jien vera sal-lum jiena nipprova nevita kull ħaġa barra jiena ma nħobx assolutament jaqgħod ma ġilet. Ġew jiġru għalija meta kont tajr jiġifieri ġew jiġu biex jipprova jagħtuni straight hemm. Imma u jekk ngħidek għan-nisa Matt, nisa MMA fighters. X'inhu ħsib tiegħek? Kieku tajjeb ikolli waħdek, basta ħelwa ma jindik, jindik li jtara. Tinsel, ta' nitħelwi, nisa ħelwin ta' ġifiri, fatlem fil-kombat sport u għek ġifiri ta'. Ġifiri għek ikunu korra għabba t-sapport jaħħomx. ċini, l-barra u għek, il-ħagġi għadim għek ikollu bħala, inti għet iġifiri bħala arusa ti għati ġifiri u. Inti xe preferi, kollok arusa MMA fighter biex tkun tista tiġġilet maħħa, jew. Le, ma ġifiri. Ne preferi kolli mara fl-sport jenek, tkun fil-kombat sport għalli ħafna ħjar, ħani t-ħala. Għax, kur relazzjoni li kellim ma mara norma, tipo, ma tagħmilx sport, all right. Ma dik il-problemi li kelli jena magħhom ma jindunawx. Is-sakrifiċċju li qed nagħmel jiena jgħidulek għax m'int nixi qed miegħi, isma' ħej. L-isport ġa qablek. Ngħix minnu, ma naħsibx li jiena ħankisser l-isport għalik, no way. Inti taċċettani bli qed jien. Allura lek min jagħmel nisa sportiv jew li jikkompetu aħjar jistu jindunaw mal-ewwel jifhmu x'inti tagħmel u ma jgħidulek u le llum qotaw u le dak it-ti. Imma hu fl-isports tiegħi di li nista' ngħid jiena bħala nisa le din naħseb kulħadd jafa l-affari. Ħafna, mhux kollha, ħafna. Kull fighters li jeżist, fighters qed ngħidu, mhux sportiv, fighters qed ngħidu din darba bħala nisa. Huma rajt iktar aggressivi mill-li ġilna rom jien at some point. Imma meta jkun hemm emotional fin-nofs, żul min-nofs u tlaqqas nazzar da ngħid kelma jiena ġest naqbad, immur in-naħa l-oħra ngħid wowi. Ma nixab. Bil-istenet fil-nofs jien
La asnej dela kifini, għax nintuna għal-ewel jek kem xaħġa ħażina, anke jekk titlefu tħossha tara li tifrustra ruhom no way to control. Jaseb jieħduha iktar bis-serjetà għamet, in-nisa mill-irġiel. Eħe, narhom mhux bis-serjetà narhom jiena, isu narhom. Xaġa sabiħa ta' ma bad they take it to an extreme narhom jiena. They take it like they need to prove. Li huma xi drabi aħjar minn raġel dak it-tip. Għax taf inti meta tgħid tagħtek daqqa mara, tagħtisek mara. Dik offense. Dik isek qed tgħid toffendija lilhom ovvjament. Għalihom, għalija jiena meta nara mara u ovvjament, nisa ma tantx jistgħu jitrenju ħafna drabi ma nisa ħafna drabi, inti mara rari tara f'kombat sport. So ħafna drabi li jiġrilek tkun hemm mara, jew żewġ neħem mara ma' ħames tirġiel. So training partners tagħha huma ħafna iktar saħħithom iktar minnha. Xi drabi jkun ikbar minnha, jiġifieri eħe, it's tougher. Tipo. Taħseb li qatt xi darba Matt, taħseb li qatt xi darba ikun hemm f'dan it-tip ta' sports li nisa jikkompetu kontra l-irġiel? Jina onestament, kif semmejt inti ta' għaw ħafna nisa, u għaw nisa b'saħħithom mill-irġiel ukoll li ġifieri rridu nsemmuha. Taħseb li però ovvjament nafu li natura li u forsi l-irġiel għandhom forsi iktar dominanza xi kultant fejn jitlu l-aspetti fiżikali ħdejn in-nisa. Però kif qed ngħidu in-nisa wkoll hemm minnu b'saħħu iktar minn raġel. Taħseb li qatt xi darba jistgħu issa irrelevanti ta' jekk hux MMA, jekk hux boxing, it's the fighting game li jkun hemm nisa kontra rġiel. Kien hemm imma issa qed tgħid iġibu raġel sul-passett, letteralment iġibu mara fighter u l-mara t-tefxeba. Jien narhom hekk. It can qatt ma jista' jkun li żewġ professionals l-istess weight mara u raġel l-istess level jiġġieldu flimkien, no way. Ir-raġel jekk jiknes biha kollha jiġifieri, no offense. Imma kull sport għalija jekk bħalma ġara di transgender eżempju, ma naqbilx ma' ħadd hawn ta' transgenders. Kif jista' jkun raġel jaqleb mara imur jikkompeti ma' nisa u jikser ir-rekord. Issa da tal-weightlifting, issa da mhux xejn litteralment meta jikkumpara mal-weightlifting tal-irġiel, isu l-pastit kien. I mean, mhux lar wieħed imma laqqasu not even close to the best, naqas ajr inqas minn Common. U kiser ir-rekord tal-aqwa mara. Dik għalija tgħid ħafna. Issa hemm xi ħaġa li kif taqbad tgħid. Issa testosteron. Jiena qed naqbel miegħek taħx kemm testosteron, kemm u jiġifieri nibda u bħali li nħobb il-ġlied, nħobb nara l-ġlied. Isni niġi bejn ħaltejn, nibda ngħid imma jiena qed nara tajjeb isni. Għalfejn ma forsi ssirx section għan nies li forsi huma transgender, forsi isma nisa li jixtiequ jikkompetu mal-irġiel, forsi jkun hemm xi weight partikolari eżempju, għax ovvjament illum nafu fuq l-ugwaljanza, eċetera, eċetera. Però xorta neqpa issa dik il-ħaġa li isma ma naraħiex illi tmur, issa jew jiena ma l-istess jisni jekk għandek bniedem illi ma narahix fer kważi kważi fuq in-nisa illi jġieldu ma l-irġielu mbagħad, jiġifieri, però mbagħad għandek oħra li dawn jekk jixtiequ jġieldulhom, però mbagħad it's a their own risk ukoll, jiġifieri sek naqra xi ħaġa diffiċli, imma jiena
naħseb illi u fil-UFC semmija jifiri Dana White semmija li għatmiħat u ma jaqbilx ma daw l-affarijiet jifiri u rajna ħafna mill daw tal-boxing illi l-istess din jistqarru l-istess ħaġa. Fuddi tal-Olimpjadi semmew l-istess jifiri hemm ħafna issues naħseb illi rridu nikkonsidraw u nifhem li hawn ħafna nisa li huma interessati f'dan l-isports jixxiequ jisfidaw l-irġiel ukoll imma hemm dik l-issue illi sfortuna. Natament in-natura li jiġifieri però mbagħad anka n-nisa forsi huma iktar kif taqbad tgħid. Mentalment xi kultant iktar b'saħħithom mill-irġiel ukoll, jiġifieri għax jekk nieħdu ċertu issues jew kemm jifilħu għal forsi ċertu affarijiet, għandhom vantaġġ tagħhom sa ċertu punt ukoll, jiġifieri. Ma nafx. Le mentalment. Nisa huma aktar b'saħħithom mill-irġiel. Hemmhekk le, hemmhekk ma naqblux bi-kbir, hemmhekk għalija nara mod ieħor. Hemmhekk bil-maqlub għand se nara jiena. Ħa ngħidlek għal mara ma tantx il-mara mhux għax hi. Naf li dan huwa suġġett na antipatku ta' però huwa tajjeb li niddiskutuh ukoll. Ne, ma nafx kif nista' nispjega mingħajr ma noffendi l-ħadd għax at the end of the day. Issa. Nis li qatt ma trenjaw qatt ma raw li rajt jiena waqt training camp nisa u irġiel ma jistgħux jgħidu li inti wisq sessist tipo leħi m'inhiex la maskilist, la jien ġas qed ngħidlek x'rajt jien. U li rajt jien ġifieri kont ngħid ups, ma kontx naf dili, ma kontx naf li dawn huma hekk l-affarijiet. Iba mara, mela one mara għalhekk għandha hormones, boom. Għalli ċisek t-splodi. Minxed nejt iġġil memx? Imma. U leħe fimni ta' muxed n-ġeneralizza u għamma mara għiri blabda. General. They are more emotional than. Ekku. Le. In-natura jgħadi, n-nisa u ma' ektar emozjonali mill-irġil. Ma' tistax tiktik li le u mux vera u. Le. Proven. They are more emotional. Tipo. That's an end of story. Okay, they have a tougher life. Għani l-ek kif t-istatiġi faċ li għal-nisa. Jekk, n-nisa jitrenja għal-jom, dik orrajt, pal-ma namlu għahna. Jekk jitri jekk, un-baħt tkun taf, n-nisa jkomix tougher mill-irġiel. Għaxħaddu l-istess, ovvjament, irġiel marġiel, mara ma mara. Tkun taf, meżempju. ċara u tonda, minra di Ultimate Fighter meta Rose repet, le, sorry, meta Carla Esparza repet il-Championship u Rose marret ovvjament il-Finals, tara Rose, għax tilfet fil rolling tipki, marret tipki. Jinat, għax ġara, ma għagġaċ fil, meta tipki anka l-coaches, do jidu ġara xaħġa, ġara xaħġa, marret tem, u fil xieta, fil tipo. Uwaj, amen. Ma klift ma I mean, is ġejt is-submit jata ma nafx kemm il-darba ma Chrome Gracie, I mean, għeddejt wieħed mill-aqwa nies fil-ġuġizzu tlift u okej, mek hekk. Imma men, int la inti fil-UFC, la inti no bla ġuġizzu fighter, jibo x'tippretendi. Żomm saqajt mal-art, jekk inti qed tiġġel ma' xatli huwa ħafna ħjar minnek. Prepara li ħad itkisser anka li tiġi mek isek xejn. Taf x'għandek tgħid hemmhekk? Wow, għandi x'taħdem. Mur ħdejh u saqsih x'għandek x'tagħmel x'int tagħmel. Mhux tibki, kieku jiena xi ħadd joqgħod jibki għax tillek tiegħi. Mhux fil-ġlieda, fil-ġlieda nifhimha, għax ġlieda mhijiex sabiħ ħalli titleb, dik orrajt, imma li fit-training. Tinfaqa' tibki għax. Ġejt id-dominat minn, eżempju, minni, ngħidlek ojħi. Għalhekk naħseb dal-isport mhux għalik ta' jekk inti minn ma taċċettax li ta' tiġi dominat fit-training. It-training għandek toħodha bħala try and error. Li jekk titlef fit-training mhux tlift inti, għamil żball, għandek ċans biex tara x'għamil żball u tirranġa, ħalli fiġlieda, tagħmlu aħjar. Eżempju li mara tibki għax fit-training ma marriċ tajje. Rajt, iktar nista jiena jibku fit-training mill-irġiel.
Jena jena concerned ħafna fuq il-biċċa tax-xogħol għax għalkemm forsi mhux kollha jikbu ħanejtek. Però l-istess bħal kif semmejt inti, forsi huma aktar emotional fiżikament. Di anka anka natura, meta għandek inti bniedem persuna forsi ta' kanna ġon skura wkoll, nafu li l-ġins tagħhom huma wkoll dominanti fuq minnu abja. Mhux kulħadd għax ma tistax tiġġeneralizza laqgħa. Però huwa fatt u dan ħadd ma jista' jibdlu n-natura li ħadd ma jista' jibdilha ġifieri. Imma tajjeb li nitkellmu fuq xi ħaġa li tqajjem ċertu konsens. U daw affarijiet diskutibbli u ħajjaqgħu diskutibbli għal dejjem ħanejtek naħseb sakemm isibu bilanċ bejn il-ġiex sessi ħanejtek huwa xi ħaġa li għadna rridu naraw il-qudiem. Matthew, il-futur tiegħek. Faqqali. Mela, ovvjament, ġlida li mis nirbaħ ovvjament. Għani, għara, marriċ nitlef lebda ġlida li mis. Mena unek nawgura lek mil-qalb, siħbi. Dik nispera. Mela, jek nirbaħ il-tajtil, ovvjament. Cage Warriors nirbaħ il-beltem, minn emmek. Ovvjament, jien irrid, jew UFC 01, I don't mind. Nishtiq tar UFC. Nitla l-iskala naqana, mux xej maġġel, ma t-fixtaġġel, emmek xej, bil-mod, kollox bil-mod. Kollox iċifiri. Għak ma taġġel. Nihul featherweight title. Min emmek. Marriċ imur laweight ta' fuq, laweight ta' iskall jien il-weight jiej, komdu mar il-marriċ imur imkien jien, għaxej. L-unika ħaġa nishtiq nagħmel fis-sport li ħadma le. Għamela wieħed imma ma tantx għalija għamela xi super granke. Li apparti l-UFC belt. Ikolli l-1 FC belt ukoll tal-istess weight kategorija tiegħi. Naqas nikkompeti kontra champion. Jien nikkompeti kontra champion tal-istess weight class tiegħi. Imma li jgħidu sma dak il-champion ta' dik l-organization li jgħidu jaħjar minn tagħna jew daqsna. Nejdlu le jien jgħat l-iktar organization laqwa ta' dinja, dażem meta li ma' nkun. Ġas jien irid ikolli żewġ belts ngħid isma' le featherweight champion there's only one. Me. La mhux 1, 2, 3, 4, le jien, biss. M'hemm xejn. Interessanti. Ġas taħti. Weights ta' fuq jew tisfel, I don't mind. Jagħmlu li jridu, I don't care. M'għandix naqsam magħhom, nitrejnja magħhom, imma no. Bellator ma tikkonsidra ħiex met. Kelli darba kont. Issek konfuż fuq il-Bellator met, tu, isni narak. Għax jien kont se niġġieled Bellator qabel ma tlift. Imma qaluli għax ma kont se biħittik ma kontx ngħix l-Ingilterra ma stajx ma kont se biħit tickets. Li narhom, kull minn Bellator ma fil-UFC. Ma baqgħux l-istess ħaġa. Okej, Eddie Alvarez, rebaħ il-belt, imma xej. Imma xej. Michael Chandler. U daqshekk, Michael Chandler, l-unika persuna li nara vera tal-ġen għalija u dejjem kont nara ħunejt wow kemmu tal-ġen u mnella mhux fil-weight class tiegħi. Michael Chandler. Dak minn kien Bellator dejjem kont nara kont ngħid wow. U kont batlu message darba jena wara li tliftu batli lura jena u jien bqajt sa jena qatt ma rajtu jiena f'ħajti. Imma għamel xi ħaġa għal loss kien defy u xi ħaġa kont għandi kemm tlib dik il-ġurnata u bleżat kien hemm dik il-post. U għatlu thank you għax vera immotivajtni wara li tlib. U litterament kien tibli lura. U jo kien u bqajt niċċassa li għaġi. U għiex batlu met Facebook jew hekk. Instagram. U litterament niċċibi message personali. Le, għalli ġifiri t-lift, jenu kol nafx ġifiri, l-ġifiri l-għol telfa tija kħed, kol iktar kera, ma
Tibqa' d-dejra ma taqtax qalbi, u dak iħin għatfos, ja. Għalija dak iħin vera nkoraġġieni lili, apparti li kom nara ġilet, nara training footage tiegħu, vera, eh. U bravo ħafna, u tara ħieġilet. Tiegħu vera bravo. Nixtieq li hu jkun iċ-champion. Jien nixtieq li hu jkun iċ-champion. La Charles Oliveira jiena se tajtlek jimmi, u għajmin kważi tilef at the end of the day, għax laqtu di. Eħe, ma vera nixtieq nara din ġlida ta' Michael Chandler kontra Justin Stiash. It-tnejn wrestler, imma it-tnejn għandhom knockout power ukoll, so ġifieri nixtieq narahom kif ħajmorru. Ejja, tkun interessanti ħafna, eh? Issa naraw, issa naraw. Issa, Matt, biex nikkonkludi lek daqsxejn, taħseb li qatt xi darba jew jekk tinżel Malta, għandek xi pjan ġo moħħok. Jekk forsi isma', forsi rrid ninżel Malta niftaħ skola fuq dak li tgħallimt, isma' rrid. Ejja, ara. Meta nirtira nixtieq jien nistax li jekk ma jkollix familja ovvjament hawnhekk li ma nafx anyway, ma eħe, nixtieq ninżel lura Malta, nkun qiegħed ma' sħabi, nkun qiegħed inkawd il-familja u hekk ġifieri u familja tiegħi. Diw min ikun għadu ħaj ovvjament. Għadek kuntat ma' Maltin met. Le li għadni kuntat ħafna ma' sħabi ġbirina, ara jien suppost nieżel Malta wara l-ġlieda, għax issa li sirt naf jandi December 19, kont sir kompeti f'November 20 u December 12. Issa November 20 barra December 12. Sakemm ma nikkonferma December 19 ħadi tħassar December 12 bħala greppli ma nagħmel December 19. Wara 19 jien ma nafx kif ma nagħmel nixtieq il-Maltin jekk qed jaraw din imma jippruvaw jgħinuni ħalli nara kif ħaninżel Malta ħanara l-familja tiegħi nara sħabi għal tliet ġimgħat. Ma jiena għaluli li ma nistax ninżel Malta x'hemm min vaċċinatu ma nistax nara l-familja tiegħi ili sena u nofs ma nara l-sħabi u l-familja tiegħi. Jien nixtieq ngħid il-Maltin kollha jekk joġobhom. Għamlu mill-aħjar ta'kom. Forsi tbidlu moħħ ta' minn il-sejk li għazin għax naffen. Dan nisbera ma' nizzilom xim, anyway. Minnu responsabilita' di l-affari li għallu ma' tistax ġimalta għax inti minn iġbaċċinati għek joġobkom, daħlu l-omna għasess fuffom li aħna edin għawnek pala xol u nishtiq naraw il-familja ta'na minna restrizzjonijiet. Jekk jena mandi xejn, nishtiq ġi tlet ġimalt nara l-familja tiegħi u għawdi l-miliet maħħom. Jien minnissu noqot għawnek wahdi l-miliet minnar ma nara l-familja tiegħi u sħabi li l-izmin ma narom. So nixtieq niġi Maltiha u wara li nirtira nixtieq niġi lura Malta u nittrenja ovvjament il-next generation ngħid isma' li għamilt jien dawn ikunu ħafna aħjar minni. U nixtieq li eħe l-Maltin ikun hemm ħafna iktar li huma aħjar minni. Okej, jien ikun l-ewwel wieħed fair enough. No, I don't mind. Imma nixtieq li warajja ikun hemm xi ħadd oħra, mhux just one in a million Maltin daqshekk spiċċa kollox, lan ispiċċa jien spiċċa kollox, le. Ikomplu għaddejjin il-ġenerazzjoni ta' warajja. U tjom iżlu kollox. Proze, inti eżatti, inti irna xielek għanajtek kważi kważi tiftaħ triq għal daw in-nies biex jibnu karriera f'xi ħaġa li forsi għaw Malta edha għada minima ħafna, però inti nexek tiftaħ triq għal barra anka forsi tagħmel name ovvjament għal Malta wkoll, jiġifieri u jekk teċivja iktar milli eċivja jgħid ukoll anka jsem Malta jikber u forsi anka nimmotivaw iktar nies biex jitlu f'dan it-tip ta' sports, anka l-ġenituri li qegħdin jaraw. Taqtawx qalbkom mill-li daħlu li tfalġu dan l-sports, għanzi fi ħafna xti tallem, u jena per eżempju, għax kont nitallem il-ġuġitsu, fi ħafna u ħafna u ħafna xti tallem, it's life changing fil-vera sens tal-kelma. Nixtieq imet li l-ħolma tiegħek din tkun tista' tinżel Malta, speċjalment fi żmien daw il-festi u hekk iktar u iktar issir realtà, ġifieri minn qalbi nixtieq lek li dawn l-affarijiet forsi jinbidlu jew forsi jitranġaw. Naf li daqsxejn diffiċli, però jalla
jimbidlu, nawguralek l-ikbar suċċess kemm fil-ġdida li ġejja u kemm fil-karriera li għandek, ġifieri, nemmen li għandek potenzjal u naħseb li once you dream it, you're gonna achieve it, għax il-mentalità tiegħek u l-mod kif titkellem vera inkoraġġanti, ġifieri, moħħok b'saħħtu, taf xi trid u dawk naħseb huma iċ-ċafetta tal-affarijiet kollha li persuna għandu jkollu fajtu fl-aħħar mill-aħħar. U li ma taqtax qalbek, apparti l-affarijiet kollha li jiġu kontrik, però xorta hemmhekk biex it-tagħmel il-ħolma tiegħek issir realtà. U dan messaġġ għal nies oħra biex qatt ma taqtgħu qalbkom ukoll. Matthew, nirringrazzjak. Jalla niltaqgħu meta tinżel hawn Malta. U meta niġi Malta żgur ngħidlek biex niltaqgħu. Bomba. Namlu biddelna qatt cheat meal mela, na kollna cheat meal, nieħdu naqgħod ngħid birra. Tajjeb. Sfortunatamente ma tax nixxu fuja nħu huja tejja. Thank you, Matt. Ta bomba, ciao buddy, see you. Ciao. Għadek ma faċ fuq il-subscribe button, xizz qed tistenna. Fuq il-podcast, fuq il-YouTube channel tagħna ħajbda jkollna diversi videos, videos differenti, videos interessanti, videos tad-daqq u ħafna iktar. Mela għamlu subscribe fuq il-YouTube channel tagħna u narawkom fuq il-podcast li jmiss.